Ħassoltu dawn il-ħiniet jiena ta' novella, natikom merħba għal edizzjoni oħra tal-programm hekk naħseba jien, programm fejn ta' kull ġimgħa naqbdu suġġetti li b'xi mod joltuna mill-qrib, però bħal dejjem kif inħobb nappella jien lilin mill-politika. Bħalissa kampanja elettorali qed nisimgħu biżejjed suġġetti politiċi u allura ikun hemm bżonn dik il-pawsa naqra anke l dawk is-semmija tagħna biex kemm jista' jkun anke nżommu l-bilanċ anke fil-ħajja u fix-xandir. Mod partikolari skwasi kważi fuq kull stazzjon li ċemper dejjem issib id-diskussjoni politika. Intant illum suġġett pjuttost ukoll sensittiv illi jolqotna mill-qrib ukoll b'xi mod jista' jwassalha xi deċiżjoni politika nittama' lejle b'mod internazzjonali ħanirreferi għall-każ li qed jiġri ġewwa l-Awstralja u proprju llum se nitkellmu dwar il-sigriet il-kufidenzjalità u mbagħad ħanagħtu naqra fokus ukoll fuq is-sigriet li jaqa' taħt il-kmandament ta' rikonċiljazzjoni magħrufa ħajja bħala l-qrar. Miegħi fl-istudio bi pjaċir dejjem l-avukat Dr. Sharon Mizzi għandu wkoll lill-imam għatif tal-komunità Ahmadija Musulmana tajjeb għatta. Tajjeb kif ukoll il-fader kandidatista u ringrazzjom pubblikament anke mħabba illi fl-inqas kien possibbli wkoll kena anka nibdlu xi mistidni allura qegħdin miegħi wkoll. Grazzi tal-qajtu l-istadina. Grazzi. Mela. Dal-imbirek sigriet, irridu najdu biex nkun iktar anka assemmija nfakkar ukoll ħalli huma wkoll ixtarru dak li nixtiequ aħna, ħalli huma jkunu partiċipattivi nfakkarkom in-numru tat-telefon 2913952 2913396. Napprezzak iżommu ma' suġġett. Is-sigriet. Ħa nibda naqra minnek, Dr. Mizzi. Inti ġejja mill-kamp legali, ovvjament avukat, meta tisma' l-kelma sigriet, lili mill-aspett legali, u mbagħad nitlu fl-aspett legali, x'jiġi f'moħħok? Sigriet professjonali jiġi f'moħħi. L-informazzjoni kollha illi l-klijent itik fil-moment li jidħol l-uffiċċju tiegħek, l-informazzjoni kollha il-pariri dak li jiġi diskuss illi huwa marbut privileġġjat bej avukat u klijent u li qatt u qatt u qatt l-avukat anke jekk jispiċċa mill-professjoni tiegħu ma jista' jiżvela taħt l-ebda ċirkostanza. Ħlief fiċ-ċirkostanzi li tipprevedi l-liġi. Għandu naqra lej Fader Karm, mira ma nidħol fil-profondità tagħha issa sigriet għalik x'inhu. Ma jiena nibda billi ngħid li l-ewwel ħaġa jien f'qalbi u f'moħħi jkun ir-rispett lejn persuna l-oħra li ġiet taqsam hija xi ħaġa. Ma interessanix il-liġi x'tgħid li jiena minn ħadija jumana għandi ħares lejn xi ħadd li ġie jaqsam miegħi xi ħaġa personali għala li jekk ngħidha hawnhekk jiena mor għajdu għal kulħadd imma jekk ngħidha lilek tagħna u ngħidilek u meta qegħdin nitkellmu bejnietna taqsam xi qasba persuna oħra b'rispett at least. Allura meta qed nitkellmu dwar sigriet perché fuq sigriet professjonali kif kont għandna kemm ġa għadna qed nitkellmu dwar xi ħaġa li tiġi bil-liġi u xi ħaġa li għandha wejt ċerta wejt marbuta magħha, imma jiena nibda dejjem nibda fuq dan ir-rispett uman li xi ħadd qasam xi ħaġa miegħi. Ovvjament, meta qed niġi nitkellmu fuq dan is-sigriet professjonali li jidħol fuq kull tip, fuq kull livell, jiena naħdem fis-skola jiġu ħafna nies ikellmuni personalment barra counseling li nagħmel personali. Imma anke mbagħad hemm il-qrar li mbagħad nidħol fuq livell ieħor meta nidħol fuq dan. Għatif, qabel ma nitluf dwar twemmin u reliġjon musulmana kif tħares lej l-aspett tas-sigriet, inti bħala persuna umana, għalik, xi jfisser is-sigriet u x'importanza tiegħek? Għalija s-sigriet ifisser fiduċja u kif qal l-Fader ir-rispett. Għax meta l-bniedem jgħid xi ħaġa personali lil xi ħadd, dan ifisser li għandu fiduċja f'dik il-persuna. U l-persuna naħa l-oħra għandu bi jirrispetta il-fiduċja ta' ħadd ieħor. Għax ħafna drabi fi privitizza ngħidu xi affarijiet, xi drabi il-bniedem għax konna nitkellmu ħafna drabi il-bniedem għandu ħafna ġo qalbu affarijiet li jrid biex jitkellem, jrid biex jgħid, imma ma jaf lil min. Meta jgħid lil xi ħadd għandu biex jieħu juri rispett u jagħtih fiduċja lura u m'għandux biex jgħid dawn l-affarijiet lil ħadd ieħor.
meta niddlu fid-detall, hemm ħafna tipi ta' sigriti li naħseb il-qudiem se niddiskutu x'għandna nirrispettaw u xi għandna nuru l-fiduċja u jekk hemm xi affarijiet li minħabba xi ċirkustanzi il-niedem għandu biex jgħid lil xi ħadd jew l-awtoritajiet. Min għandu dritt ikun jaf sigriti minn m'għandux niġu għalija aktar il-qudiem. Ifakkarkom li qed issegwu l-programm hekk naħseb għajjien illum is-sigriti l-kunfidenzjalità. Doktor Mizzi, xtaqt hemm xi mod anke nara xi rilevanza bejn ħa nispjegaw b'mod in a layman's language. Is-sigriet u l-konfidenzjalità. Fine line. Is-sigriet huwa dak illi l-klijent ġi għalih u qed jitlob il-parir dwaru. Il-konfidenzjalità inti tista' tiġi fuq parir għal xi ħaġa, għal suġġett partikolari. Però mbagħad b'mod konfidenzjali mill-kliem tiegħek jiena sirt naf affarijiet oħrajn illi ma jikkonċernawx il-każ. Inti bħala jiena bħala avukat. Xorta jiena marbuta. Ġi xorta hemm l-obbligu tal-konfidenzjalità u tas-sigriet professjonali, però naħseb illi huwa inqas stringenti mbagħad illi inti jkollok suġġett illi marbut bis-sigriet professjonali dak huwa assolut kif qed ngħidu u hemm liġi żewġ liġijiet speċifiċi issa niddiskutuhom. Illi bħala professjonisti żommi milli niżvela. Dak illi inti tajli b'mod konfidenzjali ma nistax niżvelaħ, però mhuwiex daqshekk assolut u hemm regoli differenti, forsi iktar etiċi milli huma legali. U online ħafna fajn. Anku dak li nsejjin l-avukat tax-xitan. Għandna qassisu anke għandna imam. Allura is-sigriet professjonali jista' jiġi diskuss ma' kollega? Fil-professjoni? Naħseb ngħidlek iva u ngħidlek le. Mela, jekk ikun kollega illi jkun assoċjat jew assistent, huwa marbut ukoll. U allura l-istess regola tapplika. Però ovvjament xejn ma jżommok milli inti tiddiskuti każ mingħajr ma identifika n-nies u suġġett. Jiġifieri hemmhekk. Risposta ta' avukat. Avukat imma verità. Risposta avukat. Imma verità. Hija perfetta. U tajjeb, le risposta li hija plausibbli ġifieri. Aħna niċċajtaw ħafna bil-kelma ta' avukat. Uħobbu naħdu bħala kumpliment. Lela huda bħala kumpliment. Imma aħna nħobbu nużaw ħafna. Mela ħalli nitlu naqra fil-liġi ħallu mbagħad nitlu mal-aspett soċjali. Ħanibdu naqra mill-liġi. Il-liġi Maltija, x'tes jiġi, x'ikkontempla fejn jidħol sigriet? Il-liġi Maltija, kodiċi kriminali, artikolu 257. Kull min jikser dan is-sigriet jista' jeħel multa ta' 46,000 euros, no joke. Jew ta' priġunerija għal żmien mhux iżjed minn sentej, no joke. Iġviri, jekk xi ħadd jiġi għandi u jgħidli isma' jiena hekk u hekk u jiena identifika l-persuna u mur nitkellem fuq l-affarijiet ta' dik il-persuna ma' kulħadd jew ma' xi ħadd speċifiku jew ma' min ikun hemmhekk jiena għandi responsabilità kriminali illi tiskatta issa l-liġi tgħidlek sa massimu ta' u tittara wkoll iċ-ċirkostanzi xi hemm eċċezzjonijiet kif konnet ngħidu issa naraw x'inhuma. Iġviri huwa sanzjonat mill-kodiċi kriminali u mbagħad hemm ukoll l-att dwar is-segretezza professjonali, l-artikolu 6, illi bażikament jgħidlek illi inti ma tistax bl-ebda mod tikxef dak is-sigriet ħlief jekk inti pereżempju kien qed titlob parir jew direzzjoni mingħand il-kamra pereżempju tal-avukati. Eha ngħidlek kollok. Dawk huma dik hija waħda forsi mill-eċċezzjonijiet l-iktar leġġieri. U tagħmel sens. Għaxinti jekk inti qed tagħmel fi kastakom fil-kamp legali li hemm xi dubju anke ħabba interpretazzjoni tal-istess liġi. Ekku. Allura wieħed ikun ikun, anzi biex isir ġustizzja ma' dak li jkun għax inkella ovvjament jista' flokktejn li dak li jkun iktar tkun qed tagħmilu ħsara. Jiena ngħid xorta m'għandekx tiżvela id-dettall tal-individwu. Però inti bħala direzzjoni kif qed tgħid tajjeb inti anke biex tkun tista' tassisti. Din l-eċċezzjoni però din ir-regola fiha eċċezzjoni tagħna. L-eċċezzjoni hija meta inti dak il-kxif, ġifri li inti tagħti l-informazzjoni jekk inti jiġi xi ħadd u inti taf illi da pereżempju qed jagħmel reat kontra l-ordinanza dwar il-mediċini perikolużi, bażikament drogi. Jekk inti taf illi dak li qed jgħidlek
jinvolvi money laundering, illum nisimgħu ħafna. Jekk inti taf illi hemm reat kontra l-istat. Ħajjiġri reat, sar reat, huwa intenzjonat illi jsir reat. Hemmhekk imbagħad inti dak l-obbligu tiegħek assolut li inti bħala professjonisti ttieħdu miegħek kif iħobbu ngħidu bil-Malti sal-qabar, hemmhekk għandek l-eċċezzjonijiet. Jiġifieri, ir-regola hija assoluta taħt piena kif qed ngħidu tal-kodiċi kriminali li għadna kif nsemmu u tal-għad dwar is-segretezza, però għandek daw l-eċċezzjonijiet. Jekk inti jinvolvi reati ta' drogi, jekk inti jinvolvi reati ta' money laundering, reati ta' terrorizmu, jekk inti eżatt, jekk inti tittieħu parir kif qed ngħidu, jekk inti bħala avukat biex tiddefendi lilek innifsek, jekk inti tista' tkun suġġettat għal xi forma ta' reat. Jekk inti pereżempju trid tiġbor drittijiet ġifieri fiż li huma tiegħek, hemmhekk ovvjament trid tiżvela x'hekk inti ġejt għandi. Nipprova. Taf kif baħx finalment inti ma tix tħallasni, jiena mbagħad nista' nieħu proċeduri u f'dawk il-proċeduri ma sax tgħidli. Inti ma tistax tikxef għaliex inti. Il-liġi tipprovdija. Il-liġi tipprovdija. Ir-regoli huma ċari, għandek parametri mhux wiesa' ħafna, però bażikament huma regoli assoluti u fuq affarijiet li huma gravi. U ċari. Nitkellmu drogi, qed nitkellmu money laundering, qed nitkellmu abbuż kontra l-istat, jiġifieri. Huma serjissimi. Infakkarkom li qed issegwi l-programm hekk naħseb jien fil-kumpanija tiegħi ta' Novella l-imam għatif ta' komunità Aħmadija Musulmana Fader Karim Tipattista u Dr. Sherin Mizzi. Yes. Għax kultant nintilef iva jdinna. Jek permettili għandi mistoqsija lill-avukat. L-avukat. Li dawn il-eċċezzjonijiet li semmit. Jekk il-persuna qattel lil xi ħadd, jew jabbuża lil xi ħadd u jiġi għand l-avukat u l-avukat jaf li iva din il-persuna għamlet din ir-reat, x'għandha jagħmel? Jizvela din l-istat, għax jekk hemm eċċezzjonijiet, per eżempju ta' drogi, tal-money laundering, imma il-qatil naħseb huwa wkoll reat gravissimo. Allura, jien nagħtilek per eżempju eżempju, jekk xi ħadd jagħmel hit and run u l-karozza tmur għandha mekanik u jekk jaf li dik il-persuna ħabbad xi mkien, huwa għandu obbligu biex jirrapport għamil rapport il-polizija anke tobba jekk xi ħadd jagħmel xi ħsara u jmur għandu ġirieħi għand it-tbib. Tbib qabel biex jagħti kura għandu obbligu biex iċċempel il-pulizija li din il-persuna ġi u naħseb li għamel. Għaliex, għaliex. Għandu raġun. Għandu raġun. Għanħarsu, tieta tinħarsu lejk dot. Iva. Naħseb illi l-avukat hemm regoli speċifiċi sew qed tgħid inti għaliex it-tabib huwa obbligat anzi li jirrapporta. Kienet importanti ħafna għax jien qed nifisker, mhux nifisker, qed nimmaġinar se semija qed titkellem fuq dan ir-reati u jaħlu daqshekk jekk tikseb ir-reat u dan mhux kull persuni obbligat. Għal dak li qed titkellem. Mela, professjon ta' avukat partikolari. Allura issa qed niċċaraw ħafna ftit. Ħafna. Naħseb kien xi semija jista' jkun li kienu qed jgħidu l-aħwa jien ma nistax nikxef u imma din kustanza. Allura importanti naħseb li. Iċ-ċittadin, iċ-ċittadin privat, personali, mhuwiex obbligat. Jiġifieri, jekk inti għaddej fit-triq u inti qed tara reat, inti bħala ċittadin m'intix obbligat. Il-liġi ma tagħmilekx fuqek l-onoru le. Għal ħafna raġunijiet, għaliex inti jekk ħadd idħol kif jgħidu l-Malti bejn il-basla u qoxrita, ovvjament jista' jkollok riperkussjonijiet. U allura l-liġi tagħna ara daqsxejn kemm tipproteġik. Inti bħala ċittadin, ħlief, jekk ikun hemm daw il-każijiet li qed ngħidu mbagħad terrur, terrorizmu, hemmhekk kontra l-istat, hemmhekk hemm eċċezzjonijiet speċifiċi. Però biex insemmu illi għall-imam. Jekk inti taf illi sar reat til ta' persuna. U ammetta mi jagda li u kien li għamlu reat. Jiena bħala professjonistu bħala avukat żgur li le. Jekk ma jinvolvix imbagħad u ngħidlek għaliex. Għax aħna fil-liġi tagħna kull persuna. Innoċenti sakemm tipprova taħati. Dik waħda għandha dritt tad-difiża tagħha. Għandha dritt
illi jinti tiddefendija, issa mbagħad sta għalik bħala professjonist. Taċċettax jew le. Għall-kuxjenza tiegħek u għall-morali tiegħek, kien ti taċċettax aħna mhux bħal nutara, aħna m'aħniex obbligati illi nieħdu bil-fors ċertu inkarigu pereżempju nutar. Jekk xi ħadd jgħidlu, nutar ejja milli testament ikun fiex ħin ikun in-nutar bil-liġi irid imur. L-avukat hija differenti. Ġu l-avukat mhuwiex obbligat jekk ma jħossux kondu biżejjed li jista' jiddefendi pjenament il xi ħadd jieħu dak l-inkarigu, tifhem? U allura għalhekk jiena naħseb illi għalhekk imbagħad inti għandek m'għandekx obbligu ħlief daw iċ-ċirkostanzi li għadna ngħidu mingħajr ma nirrepetu. Illi inti imbagħad tiżvela ċertu affarijiet u ċ-ċittadin huwa protett iktar u iktar fil-fatt fil-liġi ċivili. Dika hija speċifika wkoll inti bħala ċittadin fil-liġi ċivili m'intix obbligat tagħmel assolutament xejn. Pereżempju, ħansemmu każ estrem. Inti tkun għaddej fit-triq u tara daret taqbad u tara xi ħadd fit-tieqa jgħajjad. Salvani, salvani, salvani. Moralment inti għandek obbligu leh dak il-bniedem, legalment m'għandekx. U l-liġi tgħidlek ċivili illi fil-mument li inti però bdejt operat biex inti s-salva u għettiħu fuqek dak il-pis illi inti ħatibda xi forma ta' salvataġġ, hemmhekk għandek kuntratt legali impliċitu illi inti tħalt fih u mbagħad tidħol fuqek l-obbligu illi inti teżegwixi aħna ngħidu bil-bonus pater familias, jiġifieri to the best of your ability dak li inti intħalt għalih. Jiġifieri inti legalment m'inti obbligat tagħmel assolutament xejn, però fil-mument illi inti mentalment ħaddik id-deċiżjoni u bdejt commencement of execution aħna konna ngħidu meta konna studenti u għamilt qatt illi qed turi u jista' jipprova li inti tħalt f'dik l-azzjoni biex tgħin, hemmhekk imbagħad inti ftaħt il-bibien taċ-ċivil u tar-responsabilità wkoll kriminali sfortunatament illi addossajt fuqek responsabilità li inti legalment stajt m'għamilx. Stajt m'għamilx u l-liġi ma tobbliga. Ġieħ jekk waqaf fin-nofs tajt qalbek se tiġi kontrik? Mhux hekk. Mela ħallih imut. Din sakemm inti ma tippruvax li għamilt dak kollu li stajt, u mbagħad inti ipperikolajt lilek innifsek jew ma stajtx teżegwixxi iktar. That is the law. Interessanti, ħafna. Għalija il-nasib hija diffiċli għax naħti kif ixkel dal-aħħar kont xi suq u kien hemm mara u raġel xjuħ u raġel waqa' l-isfel ma nafx ġara. U ma stajx biex imur għandhom mill-level u najnuħ. Ma stajtux taslu għalih. Iva, għax mort direttament, għax ma tassib. Automatikament ma tassibx. Fil-fatt fir-realtà naħseb hekk isir ċertu ċirkustanzi li għalkemm illum noqogħdu ħafna sensittivi, però inti su l-instinkt tiegħek mill-ewwel inti. Mill-level fil-fatt għax ma nassjoni bejn liġi morali u koxjenza. Però ma ridx naħrab xi ħaġa. Naħseb hemm ma nafx għax jekk għandi jien mhux espert, imma bħala moralment naħseb hemm għandu jkun l-qudiem fi ċertu affarijiet fil-liġi li jekk il-persuna pereżempju jekk il-persuna qed tmut fil-fitri. Minħabba l-liġi inħallu biex imut jekk għandu bżonn xi drabi l-ilma pereżempju u bżonn għal xi drabi u jew il-persuna għandu diabeti. Ilma u jifga dak il-ħin. U jekk għandu diabeti. Jekk għandu diabeti pereżempju għandu bżonn xi ħaġa, allura minħabba l-liġi. Nibqgħu lura biex najnuh. Imma hemm għandu xi. Ma tittifhem il-kuntest mod ħolistiku, ġifieri tittifhem issa jiena m'intantx ngħid favur il-liġijiet bħala persuna x'il-liġijiet dejjem nara kif qed jista' lupħu lem lupħu law, imma fl-aħħar minħa naħseb kif għalhekk doktor hemm it-sija importanti li b'xi mod tipprotedi tipprotedi. U ma tista' tagħmel xejn illi fis-sens illi jekk jiena għamilt azzjoni li pperikolajt dak l-individwu u mbagħad mod ieħor mbagħad għandi responsabilità. Jiġifieri jekk jien qed nara xi ħadd jien naf ħanuża l-istess eżempju fit-triq u għandu bżonn naqra ilma u hemm fi xkun ħdejh u jiena tajtu daqqa ta' sieq dak il-fixkun hemmhekk le. Hemmhekk le. Imma kif qed jgħid ġustament tagħnu jekk jien offrejtlu xi ħaġa, jekk jiena tajtu l-ilma u dana vega, mbagħad hemmhekk hemm ir-responsabilità, ovvjament ma rridux immorru estrem, jiġifieri mbagħad il-qorti ħatara, isma' jiena stajt mod raġonevoli nipprevedi li da
ekkekkekkwe, pero emmek kumbat inti għandek responsabilità. Biex immullura l-punt ta' tas-sigrit għax f'każ ta' nasumu avukat aċċetta l-każ, jaf illi dan huwa bniedem għax ta' armi jew taħt sigrit professjonali illi hu ħati ta' delik rilevanti, joħroġ liberat u jinstab ħadd ieħor ħati. Mod inġust. Dik hija waħda mill-eċċezzjonijiet fil-fatt illi inti tista' tiżvela biex issir ġustizzja. Mod ieħor għalhemm naħs jaħja, ġifieri jekk jiena kont l-avukat ta' klient naf, provajt forsi nsejna xi ħaġa dwar ħafna drabi aħna inti semmejta, inti tiddefendi lil dak li wieħed biex issir ġustizzja miegħu u anke jekk il-pina biex tingħata pina ġusta. Allura inti hemmhekk qed tagħmel dmirek li tobbliga anke l-liġi bħala avukat lil ta' kulħadd għax għandek innoċenza sakemm tinstab ħati. Imma fl-istess ħin qed tgħid li l-istess liġi mbagħad ittik saħħa li jekk inti fl-eventwalità taf li hu ħati u nstab għax kieku ma stabx ħati u ma weħel ħadd mod, imma stab ħarġ liberat u nstab ħadd ieħor inġuż ġifieri tgħinha jidher li għandek xi ħadd fuq linja l-għodba t-tajba nsellmulek. L-għodba t-tajba siqa u sir. U nixtieq nkellem l-avukat, nixtieq risposta. Nippruvaw, għajdinna. Il-membri parlamentari fuq ġewwa tal-parlament, dik vera li jistgħu jgħidu li jridu? Il-privileġġ. Zom, senjura, zom, bħala ċittadin, ma jridux joħawdu il-poplu, jgħidu li l-xurxin giddibin. Bħalissa d-dejjan fil-qorti din tal-istarijiet. U meta jsemmu dawk il-miljoni kollha tal-liri, il-min sa taqbad temmen. Naħajja oħra. Għax mhux xajta din. Dawn qed jilagħbu, bit-taxxaw il-fus tal-poplu. Jien nixtieq, pereżempju, meta nisma' dan id-diskors jidħol imħallef, jeprim imħallef. Ħalli jifli dan l-affarijiet. Ħalli miex jibqa' bid-dubju l-poplu. Mela, grazzi tal-intervent tiegħek. Ħalli morru b'mod ġenerali risposta. Il-privileġġ parlamentari jista' jingħad fil-Parlament u għalfejn jiġu għax kemm ma staqx nidħol b'mod dirett ma timmerita risposta. U għalfejn jiġu challenge il-kelma biex dak li qalu fil-Parlament jgħiduh barra. Ħafna drabi diktu. Il-privileġġ parlamentari jiena nifhem bih illi inti fil-parlament tista' tiddiskuti u tiddibatti fuq kollox anke fuq forsi affarijiet illi inti mhux qed tissuspetta mhux il-kelma tajba għaliex inti jistax titfa' suspett. Imma tiddibatti fuq kollox biex inti allura jkun hemm trasparenza l-idea dik hi. U għalhekk allura mbagħad ikun hemm iċ-challenge għax inti għandek il-privileġġ li jekk aħna qegħdin ġodi l-kamra jiena nista' ngħid li rrid sa ċertu punt mingħajr ma nesponi lili n-nifsi għal mala fama għall inġuri u affarijiet u għalhekk imbagħad aħna nisimgħu kif qed jgħid ġustament dan raġel ejda barra di ejda barra. Jiġifieri biex inti jekk inti taħseb illi l-Parlament huwa l-ogħla istituzzjoni u wieħed mill-ogħla istituzzjonijiet tal-pajjiż li jagħmel il-liġijiet, allura inti għandek ikollok is-serħan tal-moħħ li inti tiddibatti, tiddiskuti u tagħti l-opinjoni tiegħek mingħajr ma jkun hemm biża' ta' riperkussjonijiet da bħal meta tagħna aħna. Fi sfond forsi m'għandux jaqsam xejn imma biex nippruvaw nispjegaw. Legalment aħna għandna l-bla preġudizzju, mingħajr preġudizzju. Mela jekk aħna jiena u inti qed nippruvaw naslu fuq biċċa xogħol, nintaqgħu mal-avukati tagħna u qed niddiskutu. U dak kollu li nkunu qed niddiskutu ngħiduh bla preġudizzju. Jew nikseb. Anke traba preġudizzju li jiena nħossni komda biżejjed li nista' nagħmilek din l-offerta. Però jekk aħna ma niftemux u ħammorru l-qorti, dak li aħna għedna biex nippruvaw naslu barra mill-qorti bla preġudizzju, forsi jiena nkun konvinta jew disposta li nċedi ftit biex nipprova nagħmel kompromess. Tużajx kontra tiegħi. Eżatt, waqt li mmorru l-qorti, dik il-biċċa xogħol ma tistax tuża kontra tiegħi. U allura jekk nifhmuha b'dak il-mod illi dak li jintqal fil-Parlament jista' jintuża b'mod apert biex aħna nħabtu l-idejat eventualment, hopefully, għal ġid taċ-ċittadin biex imbagħad ikollna liġijiet li jagħmlu sens, allura hemmhekk għalfejn aħna għandna l-privileġġ. Tajjeb, nittama li l-semmi ħarposta tagħna, ħanieħu telefonat oħra l-għodwa tajba.
l-odwa tajba. Proset tal-program. Grazie lillek. Għandi mistoqsija. Kum kem għattu li jek xaħat jinstab innoċenti u fil-fatt ikun ħati l-avukat jista' jikxef. Imma f'dak il-każ, dak il-klient li jkun instab liberu jista' jerġa' jitħarrek jew tiġi sab il-ġeferti u jista' jerġa' wbiċċu. Bravo. Mistoqsija tajba, grazzi, grazzi. Nebis inidem. Bitfisser fi għanna do. Inti ma tistax titressa fuq l-istess akkuża darbtejn. Jiġifieri. Ulu ħadd qal ħabs allura. Il-liġi ta' mille kien hemm ir-referenza għall-att dwar segretezza professjonali, l-artikolu 6. Illi tgħidlek illi bl-aħħar għad-dispożizzjonijiet ta' dak illi konna għadna kif naqraw u allura inti ma tistax tiżvela la. Però persuna b'wana fide tista' tikxef xi informazzjoni sigrita li l-awtorità kompetenti f'Malta bitwem min raġonevoli li dak il-kxif ikun raġonevolment meħtieġ sabiex ikun hemm prevenzjoni, kxif, identifikazzjoni ta' għamil li jammonta jew li x'aktarx jammonta r-reat kriminali jew biex tiġi evitata li jsir żball tal-ġustizzja. Taħseb għalli jagħmel għana għal liġi wkoll. Issa. Tittara ċirkostanzi. U kull każ għalih. Kull każ għalih, titlob kieku jien il-protezzjoni tal-qorti, għaliex inti kif ngħidu, inti bħala professjonist, bħala avukat, għax kif qed ngħidu, it-tobba differenti għandhom regoli. Professjoni differenti. Jiġifieri inti s-sigriet professjonali tiegħek, laqas il-qorti ma tista' tħollok minnu jekk mhux bil-kunsens tal-klijent. Ħlief jekk ikun hemm dawk iċ-ċirkostanzi li għadna l-ewwel. U biex naqgħad ma dalli qed tajfi jidħol il-sigrit professjonali hemm ukoll illi speċjalment fejn jidħol professjonijiet tal-kura, jekk inti tkun taf il-klijent tiegħek f'xi mod se jagħmel periklu għalih jew ħadd ieħor, hemmhekk hemm ukoll konsexjon illi inti f'xi mod tara dak il-periklu ma jsirx. Sakemm nħod din it-telefonata x'taqt issan taħseb titfuqha, ħa nara t-twemmin Musulman. Kif iħares lejn l-aspett sigrit wan kien nitkellmunka dwar l-aspett il-reliġjoni kattolika. L-odwa tajba nsellimlek. Nsellimilkom għandi mistoqsija dwar il-privileġġ parlamentari. Jiena naħseb li fis-seklu 21 hija xi ħaġa tal-passat. Għaliex mela membru parlamentar jakkuża bniedem li hu kriminali u ma jistax ifittxu, għax mhux ħajrrepetija barra l-parlament. Ħaġa oħra, taqra fil-gazzetta, tittella bniedem l-qorti, kiser kondizzjoni ta' żewġ sentenzi sospiżi. Kif għandu żewġ sentenzi sospiżi da? Nirringrazzjakom. Grazzi. Hemm dwar l-ewwel waħda xtaqt diġà risposta b'mod indirett l-avukat. Dwar l-oħra mhix rilatata mas-suġġett għax aħna mhux qed naħdu pariri legali, imma ta' min wiġbu ħalli ma ħalluħx fl-arja u nieħu mill-ewwel lil-Iman ħalli jispjegana wkoll anke kif il-liġi Musulmana tħares lejn l-aspett ta' sigriet u l-konfidenzjalità. Doktor Zion tfal għall-latif. Inti ma jistax ikollok żewġ sentenzi sospiżi, inti li jista' jkollok tkun għamilt reat u l-qorti qalt lek ara jiena flok ħani batek il-ħabs 4 snin, jew anzi flok ħani batek il-ħabs sentej ħan il-liberak bil-kundizzjoni dikija sentenza sospiża li inti ma tagħmilx reat ieħor f'dak l-erba' snin. Jekk inti tagħmel reat, jiġifieri tkun instabt mhux bi stressat sewwa saret il-proċedura u inti f'dawk l-erba' snin ġejt sentenzjat għal xi ħaġa oħra li inti għamilt, hemmhekk inti dak il-benefiċċju li l-liġi u l-qrati tagħek li kumbat tiġi revokata. Ġifieri li forsi qed jgħid dan is-sinjur li inti jkollok sentenza kif qed ngħidu il-liġi u l-qorti tagħek dik is-sentenza sospiża u inti kkommettejt xi ħaġa, però tkun għadek għaddej fil-proċess. Tal-ewwel waħda. Le, deċiża l-ewwel waħda u ngħatajt sentenza sospiża. U l-qorti qaltlek isma' jiena qed napplikalek suspended sentence għalhekk sentenza sospiża, mela inti nstabt ħati, inti suppost nibatek sentej priġunerija, flok ħa nibatek sentej, jekk ħantik 4 snin, però f'dawk l-4 snin, oqgħod bravu, oqgħod attent, tagħmel assolutament xejn. U jekk ħa tagħmel xi ħaġa oħra u ħadd instab ħati, ġifieri ħa tiġi sentenzjat. Tidħol in vigor sentenza. Mhux imressa il-qorti, ħa tiġi sentenzjat,
titħol in vigore mbagħad ewwel sentenza. U allura jista' jkun illi pare passu ma dak li jkun għaddej kollu sentenza kollu proċess ieħor ta' każ ieħor. Eżatt. U jista' jkollu allura żewġ sentenzi sospiżi minn qorti A minn qorti B tal-ewwel kos tieni każ. Li jiġri ġeneralment illi jekk inti għaddilek il-proċess tal-erba' snin. Ma forsi għaddejn flimkien. Jekk ikunu għaddejjin flimkien u jekk inti teħel għattini reat. Waqt il-perjodu tal-erba' snin, imbagħad iva teħel kemm fuq l-ewwel waħda u kemm fuq it-tieni waħda. Mela dwar attenti ħalek ħallu snin. Mela li mamma. Qabel nidħol dwar il-mistoqsija tiegħek jien irid biex ngħid xi kelmetin dwar privilege parlamentari. Ma x'taq, ma x'taq, x'imajda fil-qasir ħalli inti tkun il-flora xi suġġett mhuwiex. Le, le, għax hemm ħafna jiddiskutu u għandhom ħafna ġo moħħhom. Anke pereżempju. Inħallu ħadd ieħor jagħmel il-programm dwar is-sujet imajda ħalli. Għax naħseb dan il-privileġġ għall-parlamentari huwa sabiex jiddiskutu fil-fema tiegħi affarijiet. Mhuwiex biex jgħidu jajjat jew jgħidu giddib jew dawn il-klim li huma mhuwiex xira personali. Allura, hemm jekk din il-privileġġ qed jużaw b'mod tajjeb, ġent b'mod xira, allura jistgħu jiddiskutu kwalunkwe suġġett, imma dan naħseb ħafna drabi aħna bħall-bnedmin dak il-privileġġ nabbużaw naħseb jekk dan huwa wkoll dover tal-membri parlamentari sabiex jużaw din il-lodda li għandhom f'idejhom b'mod tajjeb vist. Issa, niġu għal-liġi musulman. Il-liġi musulman, l-Islam jgħid li il-meta il-bnidem hemm segrettizza ta' ċertu livell. Hemm ħafna osmiet, per eżempju, qed diskutejna segret professjonali. Jien qed irid biex ngħid segret moral, meta x-reliġjon huwa morali. Il-qaddis profeta Muhammad paċi tkun miaw darba għali għal-mustaxxaru muqtaminun. Jiġifieri, wieħed li jiġi ikkonsultat, jiġi fdat. Li meta xi ħadd jiddiskuti miegħi xi ħaġa, allura u qed juri fiduċja fiegħi, allura huwa importanti li nrodd lura fiduċja sħiħa. U nagħtih parir jew kelma dak li huwa l-aħjar li naħseb. Imbagħad ukoll għalli ċertu affarijiet m'għandhomx biex jiżvelaw. Per eżempju, għalli f'jum tal-ġudizzju fl-iktar pożizzjoni baxxa u dim Alla se jkun dak raġel li tissieħeb ma' martu consorts with his wife u mbagħad tippubblika s-sigriti tagħha. Illum il-ġurnata dan ukoll isiru ħafna affarijiet li hemm kopja meta jingħala xi ħaġa. U ma jizvelaw affarijiet tagħhom. Facebook tellaw. Facebook, YouTube, dawk l-affarijiet. Jew WhatsApp. Imma il-qaddis profeta qal li dak kollu bejn ir-raġel u mara għandhom biex jieħdu bejnietom. U anke jekk jitkellmu dwarhom, anke jitkellmu minn ma' xi ħadd, huwa quddiem Alla huwa gravissimu għax dak li l-mara u r-raġel għandhom ir-relazzjoni tagħhom ħadd ma għandu dritt biex jitkellem dwar dawk affarijiet barra barra ma ħadd ieħor. Ma ħadd ieħor. Imbagħad ukoll darba kien hemm wieħed mill-kumpani tal-qaddis profeta u kien tifel u kien jilqa' mat-tfal u l-profeta mar għandu qallu li mur għad dak ix-xogħol. U meta reġa' lura jdar ommu stasit għaliex wassalt tard. Għalli il-profeta għalli batli għal xi xogħol u għamilt għalhekk ġejt lura id-dar tard. Ommu qalet xi kienet. Għalli dak kien sigriet u l-profeta ma qalli niżvela dan. U l-ommu qalet li jekk kien dak, allura għandek tieħu bħala sigriet u għandek biex turi rispett. Jiġifieri dawn affarijiet l-Islam jgħid li jekk xi ħaġa u bejn il-persuni fdati, allura għandhom biex jinżammu bejnietom. Jekk xi ħaġa, diġa kif spiegajt, li jekk xi ħaġa huwa benefiċċju tas-soċjetà, dawn affarijiet għandhom biex jibqgħu sigriti. Avolja, jiġifieri jekk jekk huma għal benefiċċju tas-soċjetà. Sorta ma tgħidix. X'inhi? Jiġifieri inti tajt li jkun hemm sigriet bejn il-koppja. Imma jekk dan is-sigriet bejn il-koppja ħajkun ta' benefiċċju għas-soċjetà ħajkun hemm
xi traġedja, ma jistgħux jitkellmu lanqas? Le, għax ikun bejnietom. Le, bejnietom għal jekk jitkellmu dak il-mod ieħor, jien ngħid li affarijiet privati tagħhom, pereżempju. Okay, dawk l-affarijiet m'għandhom, imma dak li jitkellmu u ikun ta' interess nazzjonali għandhom jitkellmu. Mela, mela, huwa importanti. Taħna ħud din it-telefonata se nkomplu nargumentaw fuq dan is-suġġett nifakkarkom li qed issegwu l-programm hekk naħsibha jien fil-kumpanija tiegħi ta' Novella me studio Dr. Xerin Mizzi, l-imam attiv tal-komunità Aħmadija Musulmana kif ukoll Fader Karm Tebattista s-suġġett huwa s-sikret u l-konfidenzjalità. L-odwa tajba nsilmule. Nistennek sultani u proċess tal-programmi li tagħmel. Grazzi lile, grazzi. Sinjuri wkoll. Speċjalmenti hemm Fader Karm. Ħalli nirkontar jekk kemm hu sikret, kemm hu serju s-sikret, speċjalment tal-qrar. Kien tal-każ għaw Malta, kodda ma twelliċi wkoll qed 80 sena 84. L-istadna seta tal-bib, soġessa xieftu n-setu mid-dati, u dan kien weġi misru u mejje, t-ġiwerġ, għatlu biex s-raqlu ġoħħaġa, u kien għaddim li d-miskin, kien daċċe minnu issu, ma me rifletti xejn, nizel fuq bide biex iġdalik, per eżempju, xandek, xabib, xandek, u t-buħu dalam, u t-ċappas bid-dem dan, u l-pruzijom somma għabdet, u arrestatu. U resqetu, u waslitu għal-pijena tal-mewt. U fit-tlettijiem li kien ġifiri kapella kun impatri Kabuċċin ta' Sistija, dan ħasel għal dil-kelma l-Patri Kabuċċin, għal dal-bniedem seġi meja ġifiri intortamenti ġifiri, u samru u disa. Mela dan, id-dal it-tlesar, kienem dan xismu imħallef fil-Persjana. U ma tkellem xejn u hu kkundanna ħall-mewt lil dal bniedem, imma d-dnub ma jorqodx. Waqt li kienet imut iċ-ċentrali l-isptar il-dal jagħmel id-delitt wara żmien, sqar d-dnubietu li kien qatlu u qallhom jiena rajtu lill-imħallef fix-xatar Persjana ħares, iġbar l-kammu serju u l-kabboċin miskin għal dik il-kelma biss u ġim mismux il-mistak qudies. Meta mesa xi aħra hekk. Is-sigrit huwa sigrit u tistgħu x'inhu Grazzi ta' dan ir-rekont. Ħanieħu il-feedback tal-misedin dwar dan il-każ u anke nimxu l-iktar il-quddiem fuq. X'taħseb Fader Karm? Ekku meta Dr. Xarren tispjega l-liġi u kif ent marbut bis-sigrit. Wara li spiegatu tajjeb imbagħad wara qalet x'eċċezzjonijiet hemm u hemm lista, semmek lista twila għaw xi minnu qatt ma kont nafu fifa, lista twila ta' eċċezzjonijiet li hemm illi jtik id-dritt li jintikxef. Daw kollha ma' saċerdot marbut mal-qrar kollha ma jeżistux. Kollha. Jiġri ma jeżisti ebda raġuni, ebda eċċezzjoni għal xiex inti ser tikxef is-sigrit tal-qrar. Anke jekk tispiċċa biex teħel inti, anke jekk tispiċċa biex teħel xi ħadd mill-familja tiegħek, anke biex inkun ikker personali qed tagħmel ħadd anke jekk taf li xi ħadd ieħor se jeħel flok xi ħadd ma tistax innoċenti tikxef u allura hija marbuq u mhux biss ma tistax tikxef il-att innifsu marbuta maġinu id-dnub innifsu imma għas informazzjoni oħra dettalji oħrajn li seta' jingħat fil-moment tal-qrara. Jiġri għas id-dettalji l-oħra jingħat li b'xi mod jista' jagħti xi ħlieq. Jista' jagħti ħlieq ma jista' nikxef dwarhom. Bl-ebda mod tal-ebda raġuni. Tista' tieħu direzzjoni, jiġri bħall-avukat li qed nisma' inti tista' tieħu parir. Mill-superiority. Nista, ma bl-ebda ma t-nasta nifxie, faqqas jek nifxie. L-identità. Bl-ebda ebda jisqofu papu ma ħajli. Mela murajda. Jow min kien, jow min kien. Jow min kien, eċet, jow t-ikxef. Le, dik bl-ebda ma t-nasti. Nista nifxie parir fej t-tħol kif għandi n-gwidaħ. Iġi ħati għajli jina. Eżat. Jina kasu jħet jinkelli fħajti. Illi 35 sena. Għas-saċerdot. Kaswiħe kelli li xaħat għalli illi kien kastaqtij li ġuri għalli l-post fej kien u kollox. Naturalment jiena għajt marbut ma dak u ħat ma jaf anqas li għalet najtek li ġifiri ħamma jidin ilu snin. Bizgħi. Illi xaħatina. Jiena nistax blebda ma issa
Namlu mod, ma nafx, għas biss ċekjajt u mort fil-kas u nċekja fejn spiċċa dal-kas u ġara, blabda mod. Fi realtà, ftit wara kont laqt il-Pakistanien u mbagħad allura anqas biss qed niftakru issa għax qed nitkellmu b'dan. Ma batejt inti. Batejt. Hija tbatija, imma nagħmlu mod xi ħadd ieħor weħel intortament għal dak qed qtil u jiena naf żgur li mhux hu ma nistax nitkellem b'dan mod. U ovvjament il-bażi tagħha huwa s-sigriet tal-qrar. Niki, se niġu għalija wkoll għax qed titħolha kafej. Is-sigriet tal-qrar. Bħala Musulmani, f'każ bħal qed isemmi Fader Karm, intom x'tip ta' direzzjoni għandkom fej jkun hemm każ bħal da fejn jiema nafx jekk għandkom xi m'hemmx xi ritwal fejn tidħol fejn xi ħaġa marbuta ma' sigriet hekk ma naħsibx le ma naf rafis il-confession. Għandkom xi ħaġa. Le, fl-Islam m'hemmx xi ħaġa bħal din. Huwa importanti naħseb anzi obbligu għallina bħala l-mexxejja li jekk nafu xi ħaġa, allura huwa importanti li nigwidaw dik il-persuna u anke li jekk hemm bżonn ngħidu lill-awtoritajiet. Għax huwa importanti, huwa importanti għax kif qed qabel li jekk hemm xi ħaġa tal-benefiċċju tas-soċjetà u nżommu sigriet, allura jagħmel sens. Imma jekk nikxfu din il-sigriet u jagħmel irġiet għas-soċjetà, allura huwa importanti li nikxfu. Biex najdu li l-autoritajiet. Per eżempju, dan l-ħar xi sentejn jew tlieta għab xieħad saqsi li jekk taf li hemm xi persuna Musulmana li huwa involuti fi xi affarijiet ta' terror jew dak l-affarijiet, xi tagħmel? Jien qedhom it-tweġiba tiegħi kienet li jekk naf xi ħadd, allura se jsir obbligu u dover tiegħi li nikxef u ngħid lill-awtoritajiet li dan indunajt li hemm xi persuna li qed irid jew jaħseb b'mod negattiv dwar is-soċjetà, dwar l-istat, dwar xi persuna oħra. Għax ma jagħmilx sens li naf xi ħaġa ħażina li tagħmel ħafna ħsara lis-soċjetà u nibqa' u inżomm dak ġew fija. Allura dover huwa li ngħidu lill-awtoritajiet u anke bħala persuna reliġjuża għandi dover biex nigwida dik il-persuna li dak li qed jaħseb jew irid dan ma jagħmel sens, allura nagħmel kemm nista' sabiex nagħtik riforma. Anke fi qtil ukoll. Iva. Qtil ukoll. Iva, mela. Le, żgur li le, għax jien pereżempju, anke jekk jiġri xi ħaġa. Jekk xi ħadd naf u huwa jitnaħseb huwa d-dover tiegħi li najd li l-tortajiet u imma jekk xi ħadd jiġi għandi u jgħid li għamil dan ir-reat obbligat li tajt. Jien level net se ngħidlu l-affarijiet li għamil huwa ħażin kif għandu jsir persuna aħjar imbagħad jien ukoll naħseb huwa d-dover biex ngħid li l-tortajiet li persuna wassel għandi u naf din informazzjoni. Għajjek jekk kollox nżommu sigriet allura, però għanna ċertu għaffariet biex bħala moralment, bħala ċittadin responsabli, naħseb u għad-dover tiegħi biex ngħid il dawk l-affarijiet. Mela. U ċittadin obbligati jirrapporta jiena l-ewwel qed aħna bħala ċittadini mhux obbligati. Mhux obbligati fil-liġi tagħna, ġi ċittadin. M'hemmx regoli li l-ċittadin għandu d-dover le, m'hemmx regoli. Ċittadin le. Għax moralment obbligat. Le mhux obbligat. Moralment. Għax naħseb moralment huwa iktar minn legalment. Għax il-ħafna drabi l-Islam ma jagħtix affarijiet jispjega affarijiet żgħar fuq kull suġġett. Għax iħalli lill-ċittadini sabiex jitkellmu, jiddialogaw u mbagħad jagħmlu ħafna regoli li huwa aħjar għalik il-soċjetà. Għax kull soċjetà huma differenti minn ħadd ieħor, allura bżonnijiet huma differenti, ħsibijiet differenti, allura l-Islam ma jagħtix direzzjoni għal kull ħaġa
xi ħaġa żgħar u jagħti l-naħseb di outer line spiega il-filosofija imbagħad ħalli affarijiet żgħar sabiex iċ-ċittadini jiddiskutu imbagħad jagħmlu regolazzjoni tagħhom. Mela nfakkarkom li qed issegwu l-programm hekk naħseba jien, intom is-semgħija tistgħu tikkomunikaw magħna permezz tan-numru tat-telefon 2291-3395-2291-3396 bħalissa għal xi ħadd ieħor fuq il-linja u suġġett huwa is-sigriet u anka l-konfidenzjalità anka wkoll qed nisploraw ukoll anka fidħol il-sagrament tal-qrar. Lodwa tajba nsellmulek. Nsellmkom ukoll tal-programm. Grazie. Ma nistax nifhem jew ma fimx sewwa jiena. Mela jiena tiriet il-ġihad u mort inqer. Il-qasis jaferli. Il-kuxenza mhux xogħol ta' tibqa' tniggeż kif hedha flix jista' jispjega jeli. Mela, mela. Grazzi tal-interventi. Grazzi ħafna proset. Grazzi. Mhux suġġett differenti, ma' aspett differenti għallu kollox minn dak qegħdin niddiskutu. Aħna qed niddiskutu kemm jiena li jien għandi nżomm is-sigriet. Issa jien ħafer u ma jħafirx se tagħmel mixja ta' proċess mal-persuna. Jiena għalkemm għadd l-ewwel ma nistgħux bleb mod min għall-persuna ħanħeġġiġha li jmur u tajt lill-pulizija u ngħid li hemm ġustizzja u ngħid qed isir inġustizzja kien ma titkellimx. U allura jiena qed naħfirlek imma jew ħanajlek Alla jaħfer ta' dejjem imma mbagħad hemm il-ġustizzja li trid issir marbuta ma' l-oħrajn. U allura f'dan il-każ tal-ġustizzja inti marbut il-każ li xi ħadd ieħor jeħel miflok u kien naf inti għandek il-ġustizzja. Għandek minn ġustizzja li titħossa fil-kuxċenza. U naħseb anke inti stess li tkun għamilt reat, delitt u l-paċi tiegħek nifsek ma tkunx tista' naħseb il-fatt li inti tammetti u tieħu il-ħaq psikoloġikament naħseb li tkun kassir. Issa jiena raġun tajt, mhux għatelu jiġi er allura jiġi. Ovvja jekk inti ġejt er. Qed nassumu u rridu nassumu li inti għamilt mixja fejn id-dispjaċek, fejn inti qed tagħmel il-ħażin tiegħek, eċ-ċerk ma ġejx. Ħafna minn dawk li jagħmlu jikkommettu affarijiet anke kbar ma jiġux erru, jiġifieri qullu raru huwa wieħed mill-iktar affarijiet li vera sar rari, jiġifieri mhux qed nitkellmu dwar xi ħaġa. Għax jien naħdem fl-iskola, niftakarni nagħmel sijat inqarar u biex mis-sijat kollha li għamilt inqarar issa minn Ottubru sa llum noddhom fuq dejja. Hemm differenza enormi. Imma hekk xi ħadd jiġi biex jagħmel pass bħal dan, qed tassum li qed jagħmel din il-mixja u mixja spiritwali u mixja ta' bidla. U fil-ewwel pass. Allura x'ġej tagħmel ġej biex taparti. Taħles, eċetera, tittara. Ħalli noħdu din it-telefonata. Lodwa tajba. Lodwa tajba lilkom ukoll. Għaw daw il-ballalin, issa daw meta jkunu l-qorti daw bil-kurċifis ma jemnux balla tagħna, jiġifieri ġieli biex nizam ikunu balla fuq pledge daw ikunu mfittxija fuq til, ikunu għadin balla bi pledge għax ikunu ħażhom ma' flus, forsi ikun hemm min jgħinhom il-familjari iħażulhom pledge għażulhom u għadhom jiġu fis-soċjetà. Issa daw mhux qegħdin periklu għalina li qegħdin jiġru balla fis-soċjetà jekk huma mfittxija fuq attentati taqsim. Grazzi tat-telefonata tiegħek mhux marbut mas-suġġett, hija realtà li dawn tgħid l-avukata x'għan iddejja affarijiet tal-avukati wiġibhom jien kif dejjem ma tajjeb fuq il-punt ta' xi fuq punt partikolari tal-elementi. Sigurament illi tista' taħlef fuq il-Koran, taħlef fuq il-Sarit. Il-Bibja, Sarit, Koran, dikjarazzjoni solenni, jiġifieri inti fuq dak li temmen dak li inti temmen inti. Ovvjament mbagħad ma dak li temmen inti legalment hemm ir-riperkussjonijiet legali ta' l-isperġur, jiġifieri jekk jiena nieħu ġurament fuq il-Bibja, nieħu ġurament fuq il-kurċifiss, nieħu dikjarazzjoni solenni u jiena dik niksira, mbagħad hemm ir-riperkussjonijiet legali tal-isperġur u tal-ġurament falz ħadtu fuq xi ħadtu twemmin tal-li ma twemmin. Li huwa mbagħad punibbli b'reat. Tajjeb, mela ġejna fl-ewwel parti tal-programm hekk naħseba jien fejn qed iddiskutu s-sigriet u l-konfidenzjalità, aħna nkunu magħkom wara l-aħbarijiet, ibqgħu hemmhekk għaliex għandna aktar x'niddiskutu dwar dan is-suġġett. Her gender doesn't change her path from, you know, male counterparts. I certainly hope that she has the same opportunities. And if it's in sport that she has an opportunity to dream about doing it for a living. Brianne Jenner. Our sporting witness this week celebrates a pioneer of winter Paralympic sport. Plus, we talk a potentially huge moment for football. Sports Hour in 5 minutes. BBC News. Hello, this is Jerry Smith.
The Ukrainian president, Volodymyr Zelensky, has promised his forces will fight on as invading Russian troops try to break through the defenses of Kyiv. In a video of himself outside his office, he warned residents that today would be difficult and to stay indoors or in bomb shelters. The Ukrainian army says it's repulsed an attack along a major avenue from the west in the early hours. Our correspondent, James Waterhouse, is following events and has more details from the Ukrainian capital. There are volunteers with yellow armbands on their sleeves on the outskirts of this city, lying prone with weapons, waiting for an incoming enemy, one of the most powerful armies in the world. And the bravery is quite moving to see, to be honest with you. These are people who have staged successful revolutions when their country's sovereignty has been directly challenged by Moscow. Fighting is continuing around several other Ukrainian cities on the third day of the war. The authorities in the northern city of Kharkiv say Ukrainian troops have fought off a Russian attack. They've issued a shelling alert, warning citizens not to move around the city. The British Armed Forces Minister, James Heapy, has called into question a Russian claim to have captured the southeastern city of Melitopol. General Sir Richard Shirieff is the former deputy commander of NATO. He says the Russian military campaign has reached a crucial stage. The Russians will ramp it up. There will be fighting on a scale that we've not seen since the Second World War and the Eastern Front of the Second World War. It will be there'll be appalling civilian and military casualties, mass refugees. We hope that the Ukrainians can prevail. Up to 100,000 Ukrainians are estimated to have entered countries further west since the war began on Thursday. The UN Refugee Agency is warning that up to 4 million could try to leave, almost a tenth of the total population. Many are going to friends or family, especially in Poland. Border officials have struggled to cope with the long queues, which have taken many hours to process. Most refugees are women and children. Men between 18 and 60 must stay to defend Ukraine. The UNHCR representative for Central Europe, Roland Schilling, is currently in Moldova, one of the countries bordering Western Ukraine. He says the number of people arriving there is growing. It's a steady stream of people arriving here where we are. And what I understand from colleagues, all the way up to the border to Poland, people arrive in large numbers. We think at least 60,000. Yesterday we had 18,000 people who arrived in Moldova. Already this morning, 29,000. Now, most stay in Moldova, but we have around 8,000 who transited through to Romania. Bold news from the BBC. Russia has vetoed a UN resolution that would have deplored its invasion of Ukraine. 11 members voted in favour. From New York, here's Neda Taufik. The Russian veto was a given, but the vote did mean the country's ambassador to the UN as the current president of the Security Council had to introduce the resolution and the names of more than 60 countries which backed it. The U.S. presented the vote as a choice to uphold or abandon the UN Charter, and it secured an abstention from China, Russia's key ally. Beijing says it respects the principle of state sovereignty, but it has been reluctant to denounce President Putin. At the Winter Olympics, the leaders of the two countries declared their partnership had no limits. In the Security Council vote, it did. India and the United Arab Emirates also abstained, choosing not to pick a side. After the vote, the U.S. ambassador accused Russia of abusing its power to veto the resolution. Facebook says it has prohibited Russian state media from running advertisements or making money on its platform anywhere in the world. The social media giant said it would also continue to apply content labeling to Russian state media. Russia's media regulator has responded by partially limiting access to Facebook. India has sent an aircraft to start evacuating thousands of its nationals stranded in Ukraine. On Saturday, an Air India plane landed in the Romanian capital Bucharest, where hundreds of Indian nationals have arrived after crossing from Ukraine. Delhi plans to airlift its citizens from Bucharest and Budapest. There are nearly 20,000 Indians in Ukraine. British Airways has cancelled all its short-haul flights from Heathrow Airport until midday after suffering what it called significant technical issues. The airline said the disruption was not the result of a cyber attack. Various computer functions have been affected and slowed down. BBC News.
Nilqakom lura tieni parti tal-programm naħsibha jien l-suġġett illum huwa il-segret, il-konfidenzjalità u anka naraw iktar b'mod holistiku anka sagramental. Rajna fl-ewwel parti anka me aspetti mill-liġi grazzi għall-Dr. Xejn Mizzi, kif ukoll għandna l-imam attiv tal-komunità Ahmadija Musulmana, kif ukoll il-Fader Kamde Battista. Rajna illi b'xi mod hemm ċirkustanzi fil-liġi Maltija li ma jgħoddux fiċ-ċirkustanzi tal-Musulmani fejn hemm is-sigriet jista' jinkixef jew inkella anzi pjuttost għal kontrarju ta' dak tajt il-liġi Maltija fil-liġi Musulmana inti obbligat li tajt xi ħaġa li qed tara li kienet xi ħaġa ta' periklu għas-soċjetà. Min-naħa l-oħra smajna anke l-Fader Kar b'mod ċar u naqbel miegħu perfettament fejn jidħol is-sagrament tal-qrar illi minkejja is-sitwazzjoni tkun ferm gravi u anke mill-esperjenza tiegħu personali fejn kien hemm dilitt ma tistax tesponi dan is-sigriet. Li xtaqtu koll mmorru koll anka xinu għaddej l-Australia f'dan iċ-ċirkustanzi. Ma jinx taqti ċara u koll il-fat li dak li għad jena. U marbut biss mal-moment biss tal-qrar. Ġifieri f'aspett joħrajn qed nagħmel counseling, qed nagħmel xi ħadd qal li xi ħaġa fit-triq jekk xi ħadd għax jiena qassis. M'hemm xejn l-obbligu jiġi eżatt bħal ċittadin ieħor imbagħad. Imma jieqed titkellem biss mal-mument tara tas-salib tal-bidu tal-qrara. Sal-moment tal-assoluzzjoni u daqshekk ġieli jkun hemm każi li jgħidu fadi ħankellmek fuq dak li għadna barra nistankellmek, eċetera, u mbagħad jiġi jagħmel puntament ġimgħa wara u jgħidli mela tiftakarx kontatlek le. Importajt tfakkarni. Ħalli jerġa' jgħid bħal tal-parlament tajt Nikdeb, ma nafx li nitkellma, imma li jem najdu l-portat fakkarni, please, ħalli nċara, ħalli nkun ċar xħat, u jarġa jgħajt u jina nibni fuq xqalissa, u mux xqal waqt il-qrar, ġu għasbel l-istess persuna, jimma nitkellem fuq l-istess qrar ta' qabel. Allura, narġa niftaħ dak kollu li kien ingħad, jiġifieri dak li għat jiena huwa biss ma dak il-moment biss, il-pjaq bħala ċittadin. Pala jien counselor skola, jiġi xaħat jgħaj li moċu l-braħtu l-għu għat naħseb li mur naqbes, għazi ħaj jgħaj, ġviri, għanajlu, għabjem t-referija, unċepel il-rettur, unċepel l-lom, un-missir, un-fajt jisiru, ġviri, mbaħt għaj jitħlu għaffariet taħsara personali, eccetera, obbligat bil-liġi li nikxef, u jina rrit nobliħa dik il-liġi. Pero pala counselor u għata, xina jkolli di l-esperienza bat meta jitħlu tfal minuri. Mħabba l-kawzu tal-familja u kol. Eħe, xorta jkollok bżon il-konsens tal-ġenituri, naħseb. Eħe, għek iċċapja ġurri, li għajna għame. Ġiviri, għaxumma minorenni. Il-konsens tal-ġenituri. Allora, għajdu jiddispeċin, imma f'kas tal-daq għal-ġit tijak, eccetera, irrit nikxef, irrit najt, irrit najt ġenituri tijak un proċedi mal-ġenituri tijak. U kem jamlu ġit tano, l-counselor, ġifiri, jahna jkonna alert, għatti jkonna alert, anki fil-qrati tana, per eżempju, tfal li ma jiftux album biex nallaċċaw issa fuq is-sigriet. Ma jiftux album mal-ġenituri tagħhom, imorru għand counselors, u mbagħad il-counselors ikunu huma li jikkonvinċuhom isma' jgħidu l-papa, jgħidu l-mama, u mbagħad minn hemmhekk jiskattaw il-proċeduri legali għaliex ikollok affarijiet li huma trivjali għalkemm għall-minuri jkunu ħafna. Mbagħad ikollok sitwazzjonijiet reali ta' abbuż, jiġifieri waqfa. U l-ewwel pass li jkun kemm tkun għajnuna tajba ħafna tal-counselor. Fil-fatt il-kun ħafna attent u mbagħad għax darek fl-aħħar wara tanġi fetaħ qalbu miegħek. Dan ifisser li kif kemm ħanajt il-loħan ħanajt il-mammi li ifisser li dak kellim tek. Ħajħossu trawdi ħakku bil-bita. U nimxi b'ħafna proċeduri ħafna aktar. Ekku. Ek daqsxejn sensittività. Jidher li jana xaħat fuq il-telefon l-odwa tajba. L-odwa tajba, il-kulħadd u proset tal-programm. Grazzi lile. Jina il-karattru tiegħi. Skużani, fuq is-sigriet titkellem. Iva. Jien niżen. Jek għandix tajt jew ma ngħidx. Għax il-karattru tiegħi huwa hekk, għax ninduna li m'għandix ngħid. Issa bħala l-kelma sigriet qed jogħġbok. Minn fejn ġejja minn naħa tar-reliġjon jew minn naħa tal-poplu hawn in-nies jifieri qed jogħġbok. U nisimgħek fuq ir-radio qed jogħġbok. Grazzi. Jiena naħseb skont l-istat tiegħek il-professjoni tiegħek x'timponi fuqek. Jiġri l-ewwel edna, jekk inti avukat għandek ċertu regoli għalfejn għax ibbażati forsi
għaliex kulħadd għandu dritt tal-difiża tiegħu, kulħadd huwa preżunt innoċenti sakemm jinsab mod ieħor, jiġri hemm dawk is-sett ta' regoli li japplikaw għal dik il-professjoni partikolari. Imma l-ewwel semmejna t-tabib. Jekk jiena mort ċertu daqqiet b'inġil, il-professjonist f'dak il-każ it-tabib marbut imbagħad b'regoli differenti li hu jirrapporta. U marbut jekk mur b'marda oħra sempliċi u komuni ma jkxifx jgħid tisba dak x'għandu taf x'għandu. Klerika professjonali kemm dwar eċċezzjonijietna hawnhekk. Semmejna l-counselor, jiġifieri jekk jiena bħala norenni mort ftaħt qalbi mal-counselor tal-iskola, mal-guidance tal-iskola, hemmhekk jiskattaw regoli differenti tas-sigriet professjonali għal kif u għal xiex. L-iskop dejjem hu il-ġid tas-soċjetà. U tal-persuna fija. U tal-persuna tas-soċjetà u ta' kull persuna li tikkomponi s-soċjetà nifisha. Jiġri però regoli differenti li jinkwadraw il-professjoni ta' dak l-individwu. Jiġri ma jistax ikolna regola waħda għal kulħadd. One size fits all. Ħammu naqra ftit naqra fl-Awstralja u nerġa' niġi naqra għaliex marix. Għaliex għandix mistoqsijiet oħra li dr. Xerni fejn tidħol il-kopji u s-sigriet ta' qabel maż-żewġu kien xi sigriet u xtaqtilli anke nellabora. L-Awstralja smajna dan l-aħħar illi imħabba l-abbużi sesswali kien hemm qed issir pressjoni anke biex b'xi mod is-sigriet tal-qrar ikun jista' forsi mhux l-aħjar kelma jinħall biex toħroġ il-verità. Wieħed ukoll peress li m'għandix bidem knowledgeable fuqha. Irrit noqta attenta anke kif ipoġġija. F'ċirkustanzi kif qed ngħidu kif sema tajjeb Fader Karn De Battista, għall-ebda ċirkustanza sagrament tal-qrar ma jistax jintqal. Però hemm żewġ protagonisti f'karijiet ta' f'kull każ tal-qorri għandek il-lattus ta' jużaw il-kelb intom. U l-kelma l-konvenut. U l-konvenut. Ġifier għandek il-pawża kontra min. Żewġ naħat. Mela, kif il-każ ta' abbużu, ta' dnub, whatever x'kien, mela inti għandek il-persuna li rċiviet il-weġa, u l-persuna li għamlet il-weġa, ħafna drabi, mhux il-perpetrator imur jitkellem għand il-qassis, il-vittma tmur għand il-qassis, u allura hemmhekk naħseb jiena il-fatt li l-vittma qed titkellem illi Mr. X abbużani mhux qed jinkiser. Dnub hemmhekk u xek. U jaħseb din l-issue li qed tiġi trattata l-Awstralja. Mela ħana ġa poġġija ċara. Ħafna drabi persuna li ġiet abbużata kif qed ngħidu tmur għand il-counselor, tmur għand ħadd ieħor titkellem, tmur għand qassis. Mela din qiegħda xi sharing jew hu tifel il-vittma hija jaqsam din it-tbatija li għadda minnha. Hemmhekk anke kif ikun f'kuntest ta' qrar jista' b'xi mod il-qassis igwida dik il-persuna barra l-qrar illi tindika il-persuna illi għamlet l-arjat. Qed naqblu saw l-isposjet. Imma kif tidħol l-aspett tas-segrament tal-qrar? Mela, naħseb prinċipju sempliċi u ċar u ovvju li importanti nibdew bih hija. Jekk ir-raġuni għalfejn din il-persuna ġiet taqsam miegħi xi ħaġa personali jekk inti ma il-vittma. Il-vittma u minnu anke jekk ikun il-perpetrator innifsu, ġi jaqsam miegħi u għaliex hemm is-sigriet li hu sigriet, jien raġuni għalfejn tkellmet u tkellem hija proprju minħabba f'hekk, allura l-moment li jienħa neħħi dik dima x'ħajġi. Ekku. Imur għand kwalunk persun oħra, għand kwalunk kawnsel, eccetera. Ġi dak l-Awstralja provaw jiċċaraw ma' li għek kintom tijdu tajdunna, ħana mux ħanċedu, imma kintom tijdu tajdunna biex fil-qrar nistaw nikxuħ, allura ħat tajdun nis isma għand nikxuħ kol. Mela tiġu. Allura ma' ta' biex sens, xej assolutament. Imma is-sabiħ, ħampoġi għaktar allura, is-sabiħ ta' dan is-sigriet u għal-fat li jinti u xinu i xini situazzjoni u xini dik li t-xerja miħaj, inti taf li jiena anka jek ħajti fil-nofs, jien minni xsan ikxef. Sekk għem ġaħat li għaxaqam, bat għandu għadottija kbira bħalma rajna li anka fil-qort jek xaħat imur kontras il-ħalfa u għallu għem emliġiet uħrajn, u dik fejna ħata l-Knisja nifisa. Imma jiena dak il-moment, biex ħaġa li interessanti wkoll fil-Knisja Kattolika i li jiena l-moment li nikxef, jekk jiena nagħmel dan l-iżball u nikxef, ipso fatto, nitkellem qabel Latina xi avukata, dak il-ħin stess jien skomunikat.
dak il-ħin stess. U l-papa biss idħalni l-ura. Jekk idħalni. U jekk jiena smajt qrara mill-bot. Inti bħala ċittadin. Bħala kattoliku, u smajt rara, nkun viċi rara. Ma' hemm kont responsabbli għall-aħħar u ma seħħ tistħi. Jekk il-bel segwa li jemma l-emess li ġiet. Li jemma. Ta' ċittadin. Fejt tħolli, le, sej għajn bħala. Viva, ġiet darba smajt xi ħaġa jien tħalt, u smajt superjur ġenerali għaj ċaħġa għaj ċaħat, u tħalt dak il-ħin, u għalli noblikak b'segreti sta' stess, kien niftakar għalli. Fuq dil ħaġa għax il-ħadd smajt biċċa sew. U la qatni u qalli ma tista' qatli li hemma. Ma kien qalli nobbligak sa stess, dak is-sens. Jekk inti qed tisma' xi ħadd manka xi ħadd ieħor żewġ ġirien qed jitkellmu fil-gallarija u inti qed fil-gallarija noħ smajthom jitkellmu fuq bejn fuq xi ħaġa ġifieri tuża l-Facebook wara. Għara, mxek, u ġi. Għadek suġġettalista, suġġett fuq jitħol il-Facebook. Għana ġi mun għara għal-doktor Missi, u pero anka xtaqt nara jintom fejt il-tub għala musulmani. Mela, il-sigriet, għan nix tinkuna mill-għandu kopja sa taf inti l-lum, l-lum għem il-diversità tal-kopja, għandek kopji eterosessuali, kopju. Musu nitħol fil-natura, għan nitħol b-mod sħiħ il-familja, l-lum għanafu li għem il-diversità tal-familja. F-kopja, U jkun hemm sigriet familjari. Xi ħadd mill-partners, jkun hemm sigriet familjari. Ma nkun ta' xi komplikat. Però da sigriet familjari ħanħalli l-mard barra. Hemmhekk hemm ċirkustanzi li hemm każ ta' annullament imbagħad. Sigriet fejna fina. Asli kien hemm wilt barra żwieġ qabel, eżew kollha hemm ġustifikazzjoni. Sigriet fejna fien illi Matul is-snin dik il-familja kien hemm traġedja illi l-isem ta' familja b'xi mod kien imtebba. Huwa obbligat dak il-partner, dik il-partner illi tajt ċerti ċirkustanzi tal-familja qabel ma tikkommetti ruha f'relazzjoni ta' żwieġ jew ta' komunjoni ta' unjoni ċivili. Jekk tkun xi ħaġa essenzjali għal dik ir-rabta, iva. Fil-fatt aħna għandna l-annullament, semmejta ftit ilu inti, ċivili, fejn jekk jiena tħalt f'rabta ta' żwieġ, tħalt rabta ta' unjoni, imma l-unjoni għandek is-separazzjoni, ġifieri m'għandekx l-annullament, jiġifieri iktar fiż-żwieġ tapplika. Fil-fatt waħda mill-raġunijiet għall-annullament ta' żwieġ huwa jekk inti jkun hemm xi forma ta' erq. Allura jekk jiena naf xi ħaġa li inti ma tafx biha u li dik ix-xi ħaġa li jiġi tgħidlek timpatta b'mod serju fuq id-drittijiet u d-dmirijiet essenzjali ta' żwieġ, allura dik hija waħda mill-raġunijiet għalfej in-naħa l-oħra tista' titlob l-annullament mbagħad ta' żwieġ. Jiġifieri mhux kull sigriet, però jekk ikun sigriet li jimpatta b'mod essenzjali fl-obbligi u fid-drittijiet u fid-dmirijiet essenzjali tal-ħajja miż-żewġa. Hemmhekk hija. Tar-rabta li fissa. Dik il-liġi ċivili issa nixtieq nisma' dwar il-liġi Musulmana u dwar il-reliġjon Kattolika. F'każ ta' relazzjoni santom li hija eterosessuali, kien hemm sigriet illi l-xat mil-kopja ma' għalux. Kif tħares leja il-liġi musulmana fil-kopja ġifiri? Stejn ħal żwieġ, għand hemm xi ħaġa li b'xi mod illi timpatta fuq relazzjoni? Iva dan l-Islam jgħid li meta jħed jiżewweġ il-versi li naqraw f'dak il-ħin huma dwar il-verità. U l-Kuran jgħidi għandhom biex jgħidu l-verità mhux verità biss, imma verità sħiħa, verità kollha, mingħajr ebda dubju. Għax jekk hemm xi ħaġa hemm gideb jew informazzjoni mhuwiex eżatta, ħafna drabiet dawn iż-żwieġijiet għax ma jimxu l-udin. Per eżempju nagħtik eżempju, jekk hemm bini. U l-konkos li npoġġu fil-bażi, jekk huwa mhuwiex b'saħħtu, allura bini ma tkunx b'saħħitha. Allura l-Islam jgħid li l-koppji għandhom biex jitolbu
قابل بيش يزوجو سبيش الله يعطيهم بارتنر طيب ويس يك ما يرزولتا يك يرزولتا ومباد داك داك ومباد في ال يدبندي في الكوبيا اللي يك اريدو بيش يبقاو الورا بارتنر ويهدو يوليهور يك يفرو لشلشين و يدو في زويج الورا دانوا decisioni bainitum imma yak vihed my reach li vara yaf li din yotaf din il shihaja li kinet information kinet hazina alura andu yo anda drit bish bish in tem izvid imma dan bishte fil fil lazla lazla wa bainitum imma imma yak shihad yidri yak shihad yidi an bal al imam u yaidu li dan sar yen deyem senatium parir li jara shijara الورا احيا لتحفر شي حاجه وين بعد اش اش الزويج الله يا اللي هو الزويج الديفورس هو هو بيرمس في الاسلام اما الله يا اللي الله ما يحبش الديفورس الورا متى يبرسو متى كوبيا الزويج الورا عندهم بيجيب او في الامكان طول تهالحيا Mela. U jina najd kelma dwar li spiegajt qabel ukoll dwar sigrit jekk permettili. Ħalli nieħu t-telefonat, ħalli ma tfal fih, ħalli ma ħadix nistennew tax imsika nkunu qegħdin jokkupaw il-linja wkoll. Lodwa tajba nsellim lek. Monġu lodwa tajba. Est rożbok għas-sigrit. Ħankellem il-fader Karm. Qed jisimgħek. Pereżempju bniedem iqer li qatel qed jogħġbok. U ma jistax jiċċevda li qatel għax qiegħed taħt is-sigrit tar-rar. Allura meta jieħel ħadd ieħor intortament. Allura ma tiġix isek kompliċi. Jiena mill-istupidaġni tiegħi tajt nitkellem. Mhix daqshekk stupida ma li qed tajt assolutament. Imma dan huwa il- din hija l-proċedura li dejjem inftemet meta nftehem is-sigrit tal-qrar u dan is-sigrit. Hemm storja sħiħa tal-qrar, jiġri sa seklu 7 il-qrar kien isir pubblikament. Qatt ma kien jeżisti qrar privat. Kien ikun dejjem pubbliku quddiem kulħadd fis-seklu 7. Fis-seklu 7 le beda jsir privat u mbagħad kien hemm anke proċessi ta' kif inti taħfer u anke penitenza li tingħata kien għaddit ħafna stejjer daqs titkellmu qed nitkellmu dal-aħħar tletax is-seklu. Ċerdod, fader kan parte ġod, inħossni li l-dumalla isni kompliċi li qed il-bdiedem intortament. Iva, ma sempliċiment fejn jidħol il-qrar huwa l-mument fejn persuna edha tagħmel tip ta' rikonċiljazzjoni ma' Alla u daqshekk biss hemm marbut magħha l-qrara u m'hemm xejn iktar marbut magħha, sa jista' jkun li jiena ngħidlu inti qas għandek ħti, sorry, inti qas għandek indiema, inti qas qed jiddispeħi xejn minn allura forsi anke nasal biex niġġudika jien bil-mod kif jippreżenta li ngħidlu qas ma naħsibx li nistanti ka soluzzjoni, ħan neħu parir u nċekkja l-affarijiet u naġaw nitkellmu. Semmek imma semmek biss jiena qed nidħol fil-qrara u ġifieri u għalhekk ġi għandi biex jirrikonċilja ma' Alla hija x'jiġi jagħmel biex jaqsam miegħi jixxerja miegħi il-problema. Semmuna ħalta ka' fil-qrara biss. Grazzi Sinju, grazzi tat-telefonata tiegħek. Qabel spjegajt li jekk hemm affarijiet li huma ta' importanza kbira allura jekk spjegajt li rjad għandi biex nikxef. Imma jekk affarijiet żgħar, pereżempju jekk għandi ħafna, pereżempju n-nies jiġu pereżempju xi darba mara titkellem kontra ir-raġel, jekk għandhom xi affarijiet bejnietom, jew raġel kontra l-mara, jew it-tfal dwar il-ġenituri u ġenituri t-tfal. Dak sigrit meta jitkellmu miegħi dan iżomm ġu qalbi u ma nikxef lil ħadd għax dan huma affarijiet żgħar u dan tal-familja u jien meta nisma' mir-raġel jew anke mill-mara imbagħad niżen sew li kif għandi biex ngħidhom il-kelma ta' gwida sabiex jekk jiena għala xi ħaġa, allura għandhom biex jirranġaw din iż-żbal jew xi ħaġa li huwa tagħmel ħsara lil familja, allura dan ma jfissirx li dak li qed qabel, jekk hemm xi ħaġa rjad kbir huwa għandi biex nikxef, imma dak l-affarijiet tal-familja jekk raġ part wieħed jew ilieħor
jajdu la farid jiddien il-zom qalbi. Xi ħaġa żgħira li dak li titkellmu. Li l-Qadis profeta Muhammad paċi tkun miegħu qal li jekk xi ħadd minħabba xi raġuni jirba' il-kawża u jaf li huwa huwa fil-naħa żbaljata. Imma jirba' din il-każ, allura u jieħu nar fi idejh, jiġifieri u għax hemm ġudizzju fi din il-ħajja, imma hemm ġudizzju liħor. Isperaw li l-ieħor ikun ġusta. Iva, hemm se jkun għandu biex jwieġeb sew. U jien ngħid li l-ġenituri, għax dawn l-affarijiet isiru mill-bidunet, il-ġenituri għandhom biex jedukaw l-tfal tagħhom. Pereżempju jien għandi żewġ tfal. U jien dejjem ngħidilhom li jiġri xi jiġri. Għandkom dejjem tajdu il-verità u dejjem tajdu u titkellmu mal-ġenituri meta ħafna xi drabi u ma jagħmlu żbal, imma meta jgħidu l-verità, aħna ngħidilhom li ma ġara xejn, allura ma importax. Imma jekk huma jieħdu kollox sigrit u aħna nsiru nafu, allura hemm ngħidu kelma li dan ma għamlu xejn. Huwa importanti li l-verità nafu ħafna. Għanħu d-telefonata, doktor Mizzi, l-imam għax għal importanti, għaxsepp għara fuqa għalli t-tavukat li jinti t-tuġibni, dajem u għalli t-tajt il-verita? Għaxsepp fuqa. L-għadwa t-tajba, nsellim le. L-għadwa t-tajba. L-għadwa t-tajba li li? Inga, merba fil-program, Iva. Bonġu, bonġu kullħat. Xtaħt il-kommenta fuq xaħġa għal-fader, xina onestament inkwetani ħafna. Mela, ejna tukas li jiena mort il-qeran til-fader. Tajjeb, u għetlu li qtil til-xaħat. U sadattant, persuna oħra jista' jkun persuna li għandu familja. Ġi akkużat untab ħati ta' daqtil u spiċċu l-ħabs miskin da, għal-omru. L-fader qed jgħid li jista' ħalli persuna ma jistax jitkellem u jħalli persuna li għandu familja jagħmel xi xi sena l-ħabs meta jkun jaf li mhux ħati. Jew omru, jew omru. Grazzi ħafna. Grazzi, grazzi. Mhux il-fader jgħidha, liġi kanonika. Liġi kanonika tajt, ovvjament, ma tajt biex qed ngħidha jien ovvjament din il-liġi ta' Knisja, però da juri. L-għana tista jekk jiġob kumpatuna kemm ġru toqol. Veru. Marbut ma sagrament tal-qrar. Hemm toqol enormi marbut miegħu. Għax jista' jkun ħafna drabi se tkun anke persuna tal-familja tiegħi stess wara kollox, li tkun marbuta ma' din stess ħaġa. Imma nerġa' ngħid li r-raġuni tal-qrara jiedi dan xi ħadd ġi jixxerja miegħi għax jaf illi jiena se nżomm dan is-sigriet. Jekk krisja xi darba tiddeċiedi u jien qed ngħidlek ma ħadd tiddeċiedi qatt, jekk xi darba krisja tiddeċiedi li tajt li meta jkun hemm dawn każijiet nista' nitkellem, nassugurak li ebda persuna ma ħadd iġi t'errandi jew tajt fiqrara din ir-realtà kollha sħiħa. Fil-counseling psikoloġiku aħna ngħidu li l-fatt biss li inti kont kapaċi tiġi tiftaħ u toħroġ dak li għandek fl-istonkju u dak li għandek deep down ġo qalbek u tixxerja ma xi ħadd hemm fejqan kbir. Ejja ngħidu li dan il-mixja tal-fejqan jista' jibda minn hawnhekk. Imma ovvjament jiena dal-persuna li ħadd tiġi tgħid li hekk jien ħanobbligawha ħa nitfa' fuqu responsabilità kbira ta' inġustizzja li qed issir minħabba l-fatt li u mhux qed jgħid il-verità. Dabaqt nħoddi t-telefonata, pero xtaqt il-doktor Mizzi dispiega li dejjem huwa għalilnek il-verità? Naħseb jiddependi f'liema vesti tkun. Avukat. Risposta ta' vera, mhux ċejn. Kienu sosija mhux taqsa sempliċi. Personalment. Rispondi għaj. Personalment. Nemmen illi meta tgħid il-verità huwa sinjal ta' kuraġġ. Mela jekk inti kuraġġuż jew kuraġuża, inti tgħid il-verità. Matur. Jekk inti fil-vesti mbagħad tiegħek ta' professjonist, inti bħala uffiċjal tal-qorti, l-avukat huwa uffiċjal tal-qorti, mela inti jistax tiżgwida lill-qorti, tittamel xogħolok fil-parametri ta' dak illi inti l-klijent qed itik tal-provi, tgħid il-qorti l-verità jew le ma tistax tiżgwida lill-qorti billi tikdeb lill-qorti. Però mbagħad bħala professjonist inti tista' tagħżel
li int dak il-klient ma żommux. Għalfej, għaliex inti għandek prinċipju ta' verità u kuxjenza li inti tħoss li dak il-każ m'għandekx tieħlu. U għalhekk qed ngħid jiddependi il-kuntest u fiex inti tkun fil-mument tad-deċiżjoni. Importanti, ma vera, tittara li ma kapperet tista' tieqaf nafsu. Iva. Iva, però mbagħad hemmhekk tidħol ir-responsabilità li konna qed ngħidu l-ewwel, illi jekk inti taf li ħad tieqaf f'każ li tista' b'xi mod tippreġudika, hemmhekk titqgħod attent professjonalment inti wkoll. Tippreġudika lilek jew il-każ? Il-każ huwa anke lilek innifsek bħala professjonist. Sensittiv, mela, jidher li jena xaħat fuq telefon lodwa tajba nsellimlek il-numru tat-telefon stana 2291-3395-2291-3396. Nsellimlek, għajdinna. Bonġur Tano, bonġur il-avukatesa Mizzi, bonġur Father Karm, u l-imam. Il-sinjon musulmam li għana. Atif. Atif, ħanajlek, Tano, il-verità tweġġa. Nofs kidba. Ija. Nofs gidba qar mil-verita. Jiena persuna nipreferi mbati maħabba l-verita milli mbati għax nkun għamilt inġustizja fuq ħaddieħor. Il-problema qiegħda meta jkollok professjonist abbużiv u jkollu l-ħbieb tal-ħbieb, għajdli int kif tista' toħodha kontra tiegħu pereżempju, dik number one. Number two. Għandek il-Sinjur Musulman mija kem imam, per eżempju ilu ftit klem karozza berba Libjani, waqqaf persuna biex jisaqsi fejqijat il-dak li jitolbu fiħem, il-moskeja, bl-edukazzjoni kollha. Aħna bat niħra ħari ġdid. Għaxina minna li għal-jem. Għax mux jembis, U fidda għaw il-ħin dal-persuna li kien qed isuq, beda joffendi l-Alla u l-Madonna li aħna ma minnilu xejn jiġifieri. Allura ngħid jien kif tista' tafda titkellem fuq persuna kriminali li għadha fitgħadha tista' tiġi toqtlok. Ma fimx punt. Ma fimx l-argument jiena. Il-persuna li qed tgħid li tibda eċetera x'għandha x'taqsam kif kienet. Karozza bit-Libjani. Staw jmorru xi. Imma min għamilha da wieħed minn dawn il-Libjani li għax ma tkunx. Wieħed minn dawn il-Libjani beda joffendi l-Alla. Vera. U jien iġa mjajta x'ina kont ngħidlu jiena napprezza r-reliġjon tiegħek inti għax m'intix tapprezza tiegħi. Imma graġin qatt ma smajt asbat ma l-Kurmani dan. Jiena bżajt inka diġrat fej il-lift. Ta' San Pawl il-Baħ. Għax għednajlek miex vera, għednajdu għastramba ħafna dal-kas. Għax bħala. Grazzi, njur, għaj wħidbuk ta' grazzi. Jena ġifiri l-imam nirrispetta ħafna x-raġel sew immens, il-mod kif jitkellem, jena nirrispetta kull reliġjon. Met mort, per eżempju, f'post fejn kien hemm l-Indjani, mort magħhom iżajt iżarbonu għamil bħalhom. Ġifieri jien nirrispetta kull reliġjon. U kultura. Is-sibnis abbużivi. Jużaw ir-reliġjon biex jagħmlu ħsara. Nirringrazzjakom. Grazzi tal-intervent tagħmel. Dr. Mizzi, xi ħaġa importanti wkoll. U anke xtaqtkom intom għax ma nafx fir-reliġjon Kattolika naf il-sid. It-tnidijiet ta' żwieġ. Kemm nixtieq ngħid x'tajt il-liġi Maltija u x'tajt il-fejn tidħol ir-rit Kattoliku u anke l-Musulman. Mela r-rit ta' żwieġ isiru biex intek taf xi ħaġa. Kun taf xi sigriet. Ekku. Tista' tmur tgħidu? Inħaseb l-liġi Maltija dejjem fejn jidħol iż-żwieġijiet ikkorġini jekk hux vera, fuq jtitu l-annullament iktar, il-Kniġi Maltija dejjem għadha totalment fuq il-liġi tal-Knisja. B'eċċessjoni tara l-aħħar snin. Għaliex l-ewwel għax il-liġi tal-Knisja kellha iktar preparazzjoni eċetera marbuta ma' hekk. U mbagħad l-istat l-qorti tistenna per esempio l-annullamenti arti se ho battati l'annullamenti ġurikirem ħafna kazi illum madiċek bisafina fjim madiċek għal kollox ma ftitsni għet nitkellem però ekku għalek għet nejdu korreġini fil-kas però per realtà naħseb li aħna naqblu ħafna ma ħafna f-farijiet it-snidijiet ċinu ma nil-fakrura għara ċinu ma t-nidijiet it-snidijiet ċinu ma t-nidijiet li qabel xaħat jizzawħeċ
tpoġġi l-preżenza personi minn ħajja żewġu, għadha kemm xi impediment xi problema bejnietu. Qabel, minn qabel xi ġimgħa qabel l-komunità li tafhom. Le, dak m'għandix imma l-Islam jgħid li il-persuna meta iż-żewġ qabel għandhom bi jittolbu ħafna sabiex alla jagħtihom l-aħjar partner. Meta jsibu xi partner, imbagħad għandhom biex jagħmlu mhux investigati imma biex jafu x-xulxin aħjar familjari. Jiltaw familji imbagħad jaraw li jekk il-persuna huwa huma tal-para par fuq x-xulxin. L-Islam hemm juża kelma ħam kufu, jiġifieri il-persuna għandu meta jiżewġu għandu biex jaħsbu sew. Jekk il-persuna waħda hija edukat ħafna, pereżempju jekk avukat u lieħor ma jaf xejn biex jikteb, allura compatibility bejnithom ma jistax isir. Jekk wieħed huwa għani u lieħor huwa fqir, pereżempju il-moħħ kif jaħseb il-bniedem, allura huwa importanti l-Islam jgħid li meta xi ħadd iżewġ għandhom biex iżewġu mal-istess livell. Fl-istess. Nifhimha anke kuku ma kienx hemm reliġjoni jew ma kienx hemm liġi. Nifhimha, nifhimha wkoll għaliex tgħin anke kif jaħsbu l-istess persuni. X'taqtek tispjega naqra fuq it-nidijiet u fejn jidħol is-sigriet li nkun naf jiena bħala ċittadin naf li hemm xi ħaġa li jrid ngħidha, imma marbut bis-sigriet li qalili, stammu ngħidha. It-nidijiet ta' żwieġ huwa jisu r-riklam ta' żwieġ, bl-Ingliż il-marriage bans. Ġifieri li inti jkollok hija proċedura antika illi Mr. Borch u Mrs. Borch ħajżewġu fit-tali data, illi di tiġi ppubblikata f'notice board fi żmien konna nagħmluhom. Mal-Kunsilju, mal-Parroċċa, biex għandek il-pubbliċità illi f'dik it-tali ġurnata dik il-koppja ħadd iżewġ, allura jekk inti għandek xi ħaġa illi jista' jkun li ħadd ostakola il-ħajja miż-żewġa ta' daw il-persuni, it-tnidiet isiru biss fi żwieġ. Inti tista' titkellem. U allura jekk hemm sigriet, again, sigriet li jkun essenzjali biex norbtu l-ewwel ma' dak li konna qed ngħidu fiż-żwieġijiet li ħarbat il-ħajja essenzjali, drittijiet u dmirijiet essenzjali saż-żwieġ, inti tista' again m'intix obbligat, inti tista' titkellem u tressaq dak li inti taf. Il-Marriage Act għax li kienet jgħid l-ewwel Father Karm. Il-liġi kanonika dejjem kienet li tirregola żwieġijiet Maltin, però fil 1975 saret il-liġi tal-Marriage Act. Saret il-liġi indirettament minn barra Malta. Eżattek. U allura minn hemmhekk fejn inti għandek it-nidijiet tal-xismu u l-proċedura għaliex għall-ewwel darba kienet dak iż-żmien kienet kontraddittorja. Kontroversjali tal-min li ħaġa oħra, għaliex inti stajt imbagħad tiżewweġ biss dak li aħna ngħidulu biċ-ċivil u mhux iktar bil-Knisja wkoll. U allura fl-isfont ta' dak iż-żminijiet ta' snin sebgħinijiet kienet xi ħaġa kbira li xogħru każa mill-inti ħadd iżewweġ issa mhux iktar bil-Knisja biċ-ċivil biss mal-inti qed tgħix fid-dnub. U għandna daw iż-żewġ allura settijiet ta' regoli tal-liġi ċivili u dik kanonika illi kif qed jgħid ġustamentu tajjeb ħafna Father Karm, il-liġi segwiet il-liġi kanonika, ġifieri anke meta aħna nidħlu fl-annullament ta' żwieġ, ħafna mir-raġunijiet li aħna nsibu fil-liġi tagħna huwa l-istess ħaġa fil-liġi kanonika. Kopjajni f'dak il-każ mill-liġi kanonika. Ħanħu dan il-telefonata. Il-liġi kanonika kien bidlet ukoll dan ta' 5 snin. Ħanħu telefonata, però l-Father Karm xtaqtu jispjegali f'każ li qed issemmi Dr. Missi fit-tnidijiet ta' żwieġ u inti taf sigriet bħala saċerdot ma lejha ma kanx xejn. Lejha posta kollox, ebda eċċezzjoni. U tħajjeżewġ. Fit-tnidija hemm ukoll riskju naħseb fil-opinju tiegħu hemm riskju li jekk xi ħadd għandu biex jaħseb huwa kontra xi ħadd. Allura jekk anke hemm dubju, kemm dubju. Iva, u se jidħol dubju bejn naħseb meta xi ħadd iżewweġ għandna biex nifmu li ħadd mu perfett. Allura l-aħjar ħaġa huwa li kont nitkellem mal-avukat qabel il-programm u diskussjoni kien tant sabiħa u li il-persuni fi żwieġ huwa kuntratt soċjali. Allura għandna biex inċedu xi affarijiet u għanna biex
jidju insmati. Give and take. Give and take. Għax huwa importanti. Għax ħadmu perfett jekk u anke jekk ngħidu li nies żewġ il-persuni qed iżew. Wala ħax kun perfett. Ħafna nies jekk ikollhom xi ħaġa kontrihom, anke jekk mhix il-verità, se jagħtu se jidlu dubjuż. Tiġi boring, tiġi boring. Mela, l-għodwa tajba nsellmulek, skużani ħalidek fuq li tamma ma nkunx nixtieq naqta l-argument tal-Mr. Nin. Insellimlek. Hello, mistennilkom. Grazzi tal-intervent tiegħek. Ħanajlek. Jiena nixtieq ngħid episodju li qrajta fuq il-Facebook. Persuna kellha bżonn tmur l-onkoloġi u krit taxi. U data taxi kien ta' kulur skur insomma. U xi wassala hemmhekk u ġew biex iħallsuh. Alla, alla le, alla xina meta wasal li xaħattaw, ma noħodromx flus. Iġifiri jiena nixtieq ngħid li dik il-mara li għax kienu Libjani insomma, illi kulħadd għandu qalb, issa daw kienu Maltin. Iġifiri mhix kull ma tistax tidfa' kulħadd f'kaffa waħda, dak imbarani u apprezza, iġifiri wassala xorta u ma ħadrix flus. Grazie signora, għadni ringrazzjak jiena bħala saċerdot Malti, ma nituża apposta dak-kiem, saċerdot Malti, li jiex tħafna f'pajjiżi Musulmani, mhux għax li mamu għamel Pakistan qed ngħidha di mhux għax quddiemu, imma jiena sissa, ara kemm aħna l-Maltin, kemm aħna magħrufin għall-karità. Jiena għadni ma ltqajtx mal-Maltin b'karitattivi daqs il-Musulmani Pakistani li kont ngħix magħhom. Għadni ma bqas nibdew. Ħdejhom, għaz biex nibdew. Fxed najda qudiem l-imam, għaxu bil-Pakistan il-nifsu kol tal musulman. Il-lum sirtaf li jumi n-nemmu. Ekku, jina, jina, għal darba li t-għajna. Grazie, vera dak li għattejt. Grazie, grazie. Grazie, għafna għal-fader għal-gdaw kħim. Dak il-sinjura li ċemplit qabel li jekkinu mil-musulmani. L-Islam jgħid li il-musulmani mandomx jużaw klim mhux sivi kontra ħadd. Għandna biex nirrispettaw kull ir-reliġjon. Anke Alla jgħid fil-Qurani maddes għax l-Islam ma jaqbilx mal-idjoli, pereżempju. Imma anke jgħid li m'għandkomx idoli, m'għandkomx tużaw klim kontra idjoli. Għax jekk xi ħadd juża klim kontra dawk li hemm nies li jemnu fi dawk il-offendihom. Allura se l-Islam jgħid li anke ma taqbilx mal-idjoli, allura anke ma tistax tajd kelma kontrihom. U kif jista' jkun jekk xi Libjani jew xi Musulman jgħidek, allura jien nakkundanna din il-xi ħaġa u anke ngħid li l-Islam ukoll bħala reliġjon aħna nuru rispett anke r-reliġjoni Isranija. Ġesu u Marija huma rispettati ħafna ġo r-reliġjoni Islamika. Il-kontrarju, nisma kważi kuljum Maltin jużaw klim kontra Madonna u dak l-affarijiet, meta nisma ma nistax l-affarijiet. Naraw dawk l-affarijiet nisma kważi kuljum fit-toro. Allura dan mi biex xi ħaġa, allura dawn il-persuni huma persuni kienu tal-krattru. Persuna nfissa kienet. Persuni kienu meravigliużi, allura ma nistgħux nużaw anke kelma, nofs kelma kontrihom, dejjem importanti li nuru rispett li xulxin. Infakkarkom li qed tissegwu l-programm hekk naħseba jien dalwaqt qed naqorbu lejn it-tmim. Grazzi tal-partiċipazzjoni tagħkom, jidher li għandna xi ħadd ieħor fuq linja, l-odwa tajba nsellmulek. L-odwa tajba l-kulħadd. Ħanajlek jiena nixtieq nistaqsi. Il-fader qal li ma jistax jinkixef rar. Issa, natu każ ħanaqliva fuq in-naħa l-oħra tal-avukat. Ikun jaf li dan għandu ħtija l-klijent tiegħu, għamel x'għamel, qatel ma qatilx, serra ma qasirex, li ġaq li għamel. Dik tibqa' taqbel salih. Semmita tiġa. Wala ta' għandha taqbel salih meta u jitaf li huwa ħati. Thank you. Grazzi, grazzi tal-intervent tiegħek. Il-liġi ma tajdlekx inti ma tistax jew ma trix tagħmilha jew maħlif f'dawk l-eċċezzjonijiet illi aħna. Il-kuxjenza tiegħek. Imma jekk inti taf illi dan għamel reat, kulħadd hemm il-prinċipju bażiku illi huwa innoċenti sakemm ma jiġix ippruvat illi mhuwiex.
U li jinti, bħala professjonist, għandek id-dritt li tażel li tiddefendih, jo le, pero kulħadd għandu dritt tad-difiża tiegħu. Sissa liġi u hekk qiegħda u hekk ħadd tibqa', ma timponix bħala inti professjonist li tidbil fors kif għedna l-ewwel. L-iftantat. L-iftantat. Tidbil fors tiddefendih. Naqbad ma żewġ nutara sta fuq għadi. Fuq it-testment. Ekku. Xtaqt nikkonkludi b'xi ħaġa personali sadina. Meta aħna xaħtijaw ta' Sigrid maħna. Il-fadda ġesemmija u għaxija il-mux professjoni, il-vokazzjoni tijaw illi il-mtaqqal b'dawn il-Sigriti. U jimġati, ġratli darba ġifri xaħt għalli Sigrid u għadu, għadu, mux jajjini ta' xie kultant meta raġiet l-fuq, meta t-induna tajt mamma mija, kważi kważi maċtaċ li għallu il-Sigrid, ma tant ridu jajduħ, li jidit jajdu l-persuna, li għaddi sallu minn bati bija, minn bati fissens li taf li edem u edem, edem, anyway. Intom mill-esperienza tal-kom, kif tħarsu li xaħat jab ta' Sigrid, li ma' fiduċja vera, imma fl-axar mill-axar inti pala persuna, xaħaddi minn kurruturi ta' moħħu, kif tħossok, li li mill-professjoni, li mill-professjoni tagħna. Nibda minn il-Dr. Mizzi? Jekk is-sigrit ikun ta' ċertu gravità, ovvjament jikrealek dak li jkun battalja interna. Jiġifieri jekk is-sigrit ikun ta' ċertu gravità kbira, jekk is-sigrit ikun jinjaf xi ħadd jafda miegħek li jkun hemm każ ta' adulterju, jkun hemm każ ta' laf ħanejlek ta' abbuż ta' tfal għax illum bil-liġi inti obbligat li tirrapporta, jiġifieri għall-irwieħ, alleluja, għall-irwieħ alleluja. Għalli ġdik hija sagrosanta li inti l-innoċent, iż-żgħir, tiddefendih at all cost. Il-vulnerabbli. Il-vulnerabbli, ma jekk inti jkollok affarijiet oħrajn, il-liġi ma tagħmilekx obbligu li inti tiżvela, allura huwa peace kif qed tajt tajjeb inti aħjar ma tkunx tafu. Għaliex inti depozitarja ta' xi ħaġa ta' sigriet illi qiegħed marbut bih u li dak li jkun qed jogħġbok tagħmel xejn. Mela għalfej, orajt, mela ekli b-mod egoist tal-lura biex nisek tiskarika li l-ek n-nifsek u l-kuxjenza tijak u dak il-peace forsi naqqastu. Tfajt il-peace fuq jukoll u jimma nista nagħmel xejn, ent li l-ek indirettament u jista' jkun li jiena maqbilx ma dak li inti għamiltu dak li għafdaqitni u li jirbatni li jien ma nistax nejn l-allegat vittma li hemm minnaħa l-oħra. Inaħseb jiena kieku moħħi għaj li nipprova nagħmel minn kollox biex dak li jkun nipprova b'xi mod nipperswadih mhux biex jiżvela, għaliex skont kemm ikun gravi naħseb il-fatt dak li jkun m'intix ħadd ikkonvinċi ħisma mur ipprova għejt jew mejt iktar u ktar kikun hemm reperkussjonijiet ta' natura forsi ċivili jew kriminali, imma biex tipprova timminimizza naħseb l-impatt għal ġik ukoll. Jekk inti għandek xi ħaġa li impattat darba waqfet hemm, dak huwa mod. Mekk inti lili qed li xi ħaġa li dieħa tibqa' perdurata ta' sara sal-mew. Lil dak li jkun, allura mbagħad il-peace huwa ikbar. Ekku, ekku. Għatif, f'konklużjoni tiegħek dwar x'kuk kellu xi ħadd jafda miegħek sigriet importanti kif tħossok? Naħseb hija ċertu punt huwa importanti għax x'drabi l-bniedem irid biex jifta' qalbu. U meta jifta' qalbu jħoss ħafna komdu. Jgħidu bil-Ingliż a problem shared is a problem halved. Meta xi ħadd jiddiskuti u jaħsem, allura ħafna tbatija qed tonqos. Jien nemmen li huwa importanti li ma ngħidux kull darba imma nisma' wkoll. Meta nisma' lil xi ħadd, allura nistgħu nifhmu l-persuna u mbagħad nistgħu nikvidah din il-persuna bl-aħjar mod possibbli. Allura, ta' ċert punt naqbel u allura naħseb huwa it is important and necessary. Jien ukoll bħala l-imam għandi ħafna ġu qalbi l-istejja tal-persuni dejjem inżomm ġu qalbi imma nagħtuhom dejjem kelma li huwa aħjar għalihom. L-aħħar kumment minn għandek. Jien minn ħati għaj naf li issa f'dawn il-35 sena saċerdot għamilta kontinwament. Iġi ħaġa li saret parti minn ħajti, jiġifieri ovvjament imma x'aħna kienha sodrajt u allura. Imma tajjik. Imma rrid jien kelli jien niftakar l-ewwel żminijiet fejn kien jiġi xi ħadd jaqsam miegħi xi ħaġa,
konti nġorrom bħal miki kuma tijaj. Imma mbagħad wara sentej tlieta erba tibda tirrealizza li titgħallem illi ma tibqax iġġorr l-affarijiet fuqek u tibqa' miex il-quddiem u ma tagħmilhomx tiegħek iktar. Allura l-ġurnata naf ngħix biha kien hemm ħaġa. U f'għaddejx biha. Grazzi ħafna faċ. Tajtlek malaj. Skużawni aħfir li ringrazzja lil Mistedni tiegħi lil Dr. Sharon Minizzi, lil mamma Atif tal-Komunità Ahmadija Musulmana u lil Patri Karim De Battista, ringrazzja wkoll it-tekniku tagħna Joe Fenech. Grazzi lilkom tal-parteċipazzjoni tagħkom. Jien hekk l-ajri ta' novella nagħmel appuntamenti ħor qalb ħallum t-mintin. Nawguralkom il-kumplament ta' smiħ tajjeb.